ċertu azzjonijiet li bdejt nara, da n-nies minn hemm fuq li ma jridu ngħixu. Mis-64 law saru żbalji kbar. U naqgħod ngħidu x'għan demokratiċi fejn demokratiċi jekk inti l-voti qed tixtrihom. Kif jista' jkollok inti MP li jara l-ħażin u ma jitkellimx. Aħna l-iktar pajjiż mhux fl-Ewropa issa fid-dinja li għandna toroq viżavi l-art li għandna. L-iktar suq li ma jridux jafu bil-politiċi huma żgħażagħ. Kont tqajt ma' Roberta Bella tlatlu jiena u inti differenti. Nirdefaw najdu kemm l-buzz Minn waħda neħibu tnejn Nifmux dwar x'qed irednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? Merba l-episodju tal-podcast illum fl-studio miegħi għandi il-Konrad Borġ Manxe, sindku indipendenti ta' Gżira li issa tikkandida ruħu għal membru parlamentari Ewropej. Is-sejħa tiegħu hija mill-Gżira għal Gżejjer, nixtieq nistaqsih x'waslu biex jagħmel din l-għażla jikkandida ruħu, kif jaħseb li jista' itejjeb il-qagħda ta' Malta b'dan il-pass lej l-Ewropa u ħafna mistoqsijiet oħrajn li huma relatati mal-policies tiegħu u l-istrateġija tiegħu la darba jidħol fl-Unjoni Ewropea. Ovvjament ma jenqos li nistaqsi wkoll dwar il-qagħda preżenti politika f'Malta u x'jaħseb dwarha. Qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja lill-azzjendi li ġimgħa wara ġimgħa jiżguraw li nkun nista' nkompli nagħmlu flimkien ma' sħabi dan il-podcast. Dawn l-azzjendi huma il-Browns li permezz tagħhom skużani mhux inkun pastas, skużani. Li permezz tagħhom nagħmel il-gut health mal-mara, grazzi l-Maypole li tuna ħafna minn dan il-sourdough splendenti, li CRM li magħhom għamilt dokumentarju dwar l-Unjoni Ewropea li inħeġġitkom ħafna tmur taraw biex tifmu naqra iktar kif taħdem l-Unjoni Ewropea. Grazzi l-ESS, il-Lafex Media tal-SEO, il-Garmin, e-Caps li waslu lili, il-mistieden u uħud mit-tim tiegħi, il-Kutriko li hemm barra iżommu llum għandna xebba Patreons hemm barra, għaw ħafna interess f'daw l-episodju li qed nagħmlu mal-kandidati. Il-Kutriko li jżommu l-arja kundizzjonata u allura il-Patreons għandna friski daqs il-ħass, nużom anka fil-fat anka l-ACs tad-dar tiegħi għamiltom għandhom huma servizz professjonali u anka l-after service u tajjeb immens. Grazzi l-stretta, pinta stretta, pinta pjaċir, il-Go li magħhom ovvjament qed nagħmlu il-każin fuq Talk Channel 100 kif ukoll wellbees.mt jekk tixtieq li jkollok il-xija li tasal għandek dar. U 9986645 u għan-numru ta' Derek Meets, patreon.com/John Malija, patreon.com/John Malija, patreon.com/John Malija. All right, mela jiena u Konrad u jien part 3. Part 3 u darba milna live nasib l-istess ġurnata tal-pompa. 26, Kemm għadda żmien minn dakinhar? Sena u xi ġimagħtejn. Sena u xi ġimagħtejn. Okej, sewa kuwa. Mela, minn dakinhar law inti ddeċidejt illi ħadd ikkampanja biex toħroġ għal membru parlamentari Ewropew. Kif sejra kampanja? Tajjeb ħafna, feedback tajjeb. Qed tieħu gost għax ovvjament hija kampanja differenti minn lokali se nitkellmu fuq in-nazzjon. Qed nieħu gost ħafna number one, nitkellem f'ismi. Taf ma rridx noqgħod nara x'ħadd ieħor. Taf kif? Ġifier nitkellem eżatt dak li naħseb jien. U naħseb dik l-isbaħ ħaġa. Li tkun ħieles u tista' tgħid dak li jgħaddim hemm moħħok dak il-ħin, dak li tkun naħseb dwaru. U il-feedback tan-nies kif jinħassu n-nies? Ara, il-feedback tan-nies l-ambjent bħalissa, l-ambjent politiku hemm ħafna nies li nixba nirċievi messaġġi ma kontx ħan nivvota ma ħammur nivvota minħabba fik. Ġifieri huma messaġġi fil-verità ta' kuraġġ. Għax jiena nħossni l-istess, ġifieri orfni politikament. Għadta fil-bidu nibqa' ngħidha. Ma nistax inħossni familjari ma' xaħat minnhom, ma' xaħat mal-partit il-kbar biex niftehmu. Nasbenti pjuttost rappreżentattiv ta' biċċa mill-elettorat u biċċa sostanzjali li dejjem li qed jikber naħseb jiena. Ta' nies li jħonsu li ma jappartjanux għal dil-politika kważi tas-soltu ngħidu l-politika antika kif kienet issir u x-xewqa hija li jkun hemm xi ħaġa ġdida. U inti qed tipproponi lilek innifsek bħal wieħed mill-ilħna li jista' jkun futur ġdid. Jekk irridu politika healthy, iktar ma jkollok
partiti differenti, iktar tkun healthy, sempliċi. Aħna laħseb l-unika partit L-unika partit fl-Ewropa li għandna żewġ partiti biss fil-Parlament. L-unika. Ġifieri we are unique. Għara, jina ħafna mill dar il-podcast irrit nededika biex nifhem il-kampanja tiegħek, it-tir tiegħek, kif se tiżvolġi l-karriera tiegħek kemm il-darba il-poplu jtik fiduċa u tmur Brussell, però ovvjament ma nistgħux ninjoraw il-preżent lokalment. Fil-fatt waqt li qed nirreġistraw din il-podcast ftit iktar sigħat minn issa, insomma aktar tard il-lejla, se jkun hemm protesta 17 il-NGO li daw huma pjuttost divergenti u għet mill-jor ideologikament għandek minn graffiti għall-SOS Malta, għandek il-KSU tal-istudenti, Repubblika, li daw minn kelli hemm divergenti ideologi pjuttost imdaqsa, qed jaqblu fuq li jridu Malta iktar nadifa. X'taħseb li huwa indikattiv ta' feqedin? Kull min għandu rasu fuq onqu, irrid Malta iktar nadifa fejn jidħol l-infurzar. Fuq kollox, jiġifieri across the board, jiġifieri sa ċitazzjoni sa proċeduri fil-qorti. Kulħadd irid l-affarijiet isir sewwa min għandu rasu fuq onqu, min m'għandux rasu fuq onqu jew ma jridx is-sewwa, ovvjament jew pjaċir bit-taħwid biex niftehmu, ma kull min irid is-sewwa, ovvjament, bl-affarijiet li qed jiġru mhux qed jew pjaċir. Fin nirreklam ħażin għal Malta fil-verità hawn. Le, isu dan is-sens ta' tipo fejn ħammorru minn hawn. Ma nafx jekk xi ħaġa li ankanti tħossha spiex ta' dili, isu darba kien qala fuq il-podcast miegħi hawn Marka Milleri kien qal issa li il-fatt li jiena u Matthew Caruana Galizja qegħdin nargumentaw għall-istess affarijiet hija xi ħaġa stramba ħafna għax suppost aħna ideoloġikament il-bot ħafna minn xulxin. Ma fuq livell fundamentali. L-ideoloġija tmur lil mill-affarijiet isiru x'sewwa jew le. Ideoloġija taqa taħt is-sewwa nara jien, ġifieri. Però is-sewwa huwa wieħed. Ġifieri f'kull ħaġa li tagħmel inti tittamel is-sewwa jew le. Pereżempju nfurzar jew tagħmlu jew le. M'hemmx ideoloġiji fl-infurzar. Tajjeb kif jaġixxu politiċi pereżempju għal xi x'inhuma accountable jew le. Da m'hemmx ideoloġija jekk inti accountable. Jiena nsemmi pereżempju dak il-President tal-El Salvador. Ma nafx jekk rajtix. Le, ma segwejtix tam. Da, kif leħa, ġiġi ma tajlu tlieta, ta' ġifir, kont u reġistrajta ngħidlek il-verità. Da, leħa president, tajjeb, għallhom ġabarhom kollha l-kabinet, għallhom għaw intom u għaw persuna oħra li mhix fil-kabinet. L-Avukat Ġenerali, għallhom taf għalfejn jagħtaw da biex jinvestigana kollha, m'għandux ikolkom problema u ġennen il-kulħadd da. Baqa' kulħadd iċċassat bħal speċi ħan investiga. Allu jiena minix ħallil għallhom da. Sewa. Però ma rridx ikun imdawwar bil-ħallili. Irrid inħalli legat. Fimt? Ġieri. Affarijiet. Dubju rule of law dal-aħħar. Ġieri ta' eżempju lill-politiċi kollha. Batet ħafna, naseb prinċipalment dik hija l-iktar ħaġa li qegħdin isejħu li għadaw l-NGOs li nerġgħu nsibu b'xi mod relazzjoni tajba mar-rule of law. Nixtieq nistaqsik naqra speċa dwar l-aħħar tokki tal-esperjenza tiegħek fil-partit qabel ma ddeċidejt li isma' jiena aħjar ar-rasi. Kont taħseb illi il-partit laburista kien jispiċċa f'dan il-kaos li qiegħed illum. Kieku ma konx nissieħeb. Ma kien hemm punt fejn bdejt tara l-affarijiet u tibda tissuspetta tibda tajt isma' l-affarijiet mhux sejrin kif suppost. Ara, meta tħalti jiena fl-2015 ma kienx hemm xejn għaddi, anzi kien hawn feel-good factor tajjeb, kien hawn leader Prim Ministru ġdid, taf kif, ġifieri jiena kont kontent bih fil-verità. U għalhekk isseħbt bħala ideoloġija jiena soċjalista xrid inkun hemm maż-żgħir, ġifieri għalhekk mort mal-Labor, sempliċement ħabba fekk, mhux għax ħabba affarijiet oħra, u rrid nagħmel il-ġid. U l-bambin tan il-grazzja li stajt nagħmel ħafna affarijiet li forsi ħadd ieħor ma kellux l-opportunità li jagħmel. Bħal ta' Manuel Island u l-affarijiet l-oħra kollha. Le ma qatt ma bsart li Meta kien l-ewwel darba li ddarrasna li bdejt tajt ma huwek mhux kif jidhru. Meta bdejt nagħmel ta' Manuel Island, dun qalat tal-Panama Papers. Tajjeb, ma lejna nġġiela tan-nies ma' businessmen kbar. U qed jiġru dal-affarijiet ovvjament ma ħaġ gost. Li kollok chief of staff tal-partit li fl-aħħar bel-aħħar tirrappreżenta inti jew. Ma ħaġ gost, il-verità, u jien m'għandix xejn naħbi u ħanajt eżattament x'ħassejt. Bdejt xi dialogu intern inti mal-bqija tal-partit.
tant kont tiffokat fuq ta' Manuel li fil-verità, għazgħod nagħti każ x'kien għaddej iżjed. Jiena riddik u jiena dik li għandi jekk niffoka fuq Ma oġġett. tajt li xi ħaġa ħassejt, tajt isma' jiena qed noħroġ kontra daw il-businessmen il-midi li daw għandhom legat storiku twil fil-business Malti u inti ħadd toħodhom head-on biex imbagħad li fit-tim tiegħek għandna bil-kumpanija il-Panama. Biex f'dak il-moment naħseb ħassejtek naqra żig bro, taf kif. Le, żgur li ħassejta. Nħossa sallum, I mean. U ġifi, dak kien l-ewwel darba li bdejt. Simboliku. Ġifieri n-nies jistgħu jiġġudikawni li jiena kont qed nagħmel dawk u ħadd kien jagħmel affarijiet oħra. Issa U f'dak il-punt ma bdejtux ma kienux ġifieri f'dak il-punt kien qisu bdejt tissuspetta xi ħaġa u forsi bdejt tħoss intuittivament li jista' jkun hawn xi ħaġa ħażina u però mbagħad kif żvolġiet ir-relazzjoni tiegħek mal-partit? Għax ovvjament bdiet tmur lura f'xi punt. Sa ma ddivorzjajthom illew. Ma dak iż-żmien fuq l-issues tiegħi dejjem sibt support. Ġifieri qatt ma nistax ingerger jiena li ma sibx support fuq l-issues kollha li kelli dak iż-żmien. Sakemm kien hemm Muscat dik il-verità. U ngħidha u nibqa' ngħidha xi hija l-verità at the end of the day. Dejjem sibt support minn għandhom. Fimt ħaddu gost bl-affarijiet li kont qed nagħmel dak iż-żmien u sibt is-support. Ovvjament, ġili speċa tikkunsidra li forsi li l-ek tak il-liwej kollu biex il-mejdi tkompli bil-battalja tijak li qatt ma ndaħallek, pero forsi għal isma' xbin il-Konrad mhux ser nexxilna nipperswadu jagħmel ħaġa oħra. Ħallu għal ta' Konrad. Qatt ma provaw jipperswaduni biex nagħmel, anzi, fi żmien Muscat dejjem kont fil-libertà nagħmel l-rejt. Anzi, meta kien ikolli xi żik bil-Malti, kien ċampilli u kien li ġara l kem. Unna l-kek fidejja. Inti f'xi punt kontat l ma jekk ħanibdija di twaqqafnix issa niftaklek tgħid li. Darba kelli, per eżempju nista' ngħidha. Kien hemm pjanat li jsir barġ kbir bejn Manuel Island u Tinje biex jaħslu d-dajes minn taħt. U kont qiegħed għand il-midi u ġi kellimni s-CEO għalli di taf bija titlu ma nafx bija di. Di xil-marelli issa. U x'ismu, għatlu batili, battali imborċ għalli ma nafx bija tajn. Għalli ħansaqs il-nistijaj, reġa ċempilli, għalli ma nafx ħadd ma jafbija minn nistijaj, għalli bat il-primissa u batlu. Għatli nġilit mal-meddi fuq pontun ta' ġiex metri, jitlu ħanamlu di. Wara sija bat li email, għalli grazzi tal-li ftaħt li għajnija se jaqaf kollox, ċumbum. U waqfet, hemm. Iġveri, dejjem sibt is-support. Jiddispjaċik għal kif spiċċat il-karriera tiegħu, il-karriera politika tiegħu. Ħafna x'jiena nemmen li persuna bħal dak li kellu support kbir seta' jagħmel ġid kbir. Għax kien jaffordja jitlef biex jagħmel l-affarijiet sewwa minn 40,000 maġġoranza kienet maġġoranza storika. X'kienu kont il-pożizzjoni tiegħu jien? Kont nagħmel ħafna. X'kienu l-żbalji l-iktar kardinali taħseb li jagħmel Muscat? Forsi li jafda ħafna nies li ma kellux jafda, I mean. Li ma kien il-Konrad u l-Kit meta sabu tal-Panama. Ovvja, għatta kemm il-darba. Isu, hemm ħafna affarijiet li jorbitaw speċ tal-fenomenu Muscat bej il-Vitals u Ramtu Muluri u l-Pilatus u li ovvjament insomma nistennew sa ma naraw jien naħseb li l-ġimgħat li ġejjin ħansiru nafu ħafna affarijiet fuq kif żvolġiet l-istorja ta' Muscat. Xina Muscat kont nirrispetta ħafna u għadni sa ċertu punt, però tara dal-affarijiet I mean tintilef. Tintilef għax jekk aħna partit tal-ħaddiema I mean ma nistennix li jsiru dal-affarijiet taf kif. Issa ovvjament jien sax niġġudika x'lajn il-ġudikant u minn ħadd. Inti mill-esperjenza personali tiegħek, l-esperjenza tiegħek personali ma' Muscat kienet waħda tajba. Però il-ġudizzju tiegħek fuq biex int kważi qed tgħid li Muscat kien inġenwu qed tgħid, tipo naiv. Jidhirlek li direk Muscat kien naiv. Ma naħsibx li kien naiv, la ma kontx hemm sax niġġudika ta' min u t-tort. Ifhimni, jekk inti kif tabattaj. Jekk qed mexxi inti, jien hekk għall-argument ċatt mill-kunsill. Jagħmel xi żball papali. Min jien irid nirrispondi. Jiena s-sindku fl-aħħar mill-aħħar mhux se tgħid l-isma'. Għamilt żball inti sara kif ħadd ikkorreġiha inti. Min irid nirrispondi jiena għal ħadd ieħor għax jien responsabbli. Qed tifhem? Naħseb li issa mbagħad jiena pereżempju għandi l-impjegati tiegħi hemmhekk nafdhom bajnejja magħluqa, naf li they are all in good faith. Allura nagħmel kuraġġ li naħdem għax naf li daw ħajġbdu l-istess ħabel tiegħi, ovvjament. Qed tifhem?
Ma jekk ikollok, tafda jew ma tafdax, kulħadd għandu dil-problema, kull CEO, kull manager, kulħadd, trid mill-ħaddiema tiegħek issek issib xi ħadd minnhom li qarraq bik, dawn l-affarijiet jiġru kull imkien ukoll. Nasab l-iktar ħaġa li jisubu diffiċli n-nies jipproċessaw ma' Muscat illi l-iżbalji jew in-nies li għafda biex hemm wisq minnhom. Tipo għandek in-nies mela tal-Vitals u Ramtu Muluri u la Bella Kompanija mort. Mbagħad għandek il-Wind Farm ta' Montenegro mod ieħor, għandek il-Kit u l-Konnad bil-kumpaniji l-Pala, għandek hemm wisq biex tibda il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Nina tlaqt mill-partit wara da żminijiet fil-verità, mhux dejjem kollok tat il-benefiċċju tad-dubju. Taf kif, però jiena tlaqt il-leġislatura ta' wara li Muscat fil-verità qas kellu x'jaqsam. Qed tifhem. X'kien l-aħħar kolb, l-aħħar dnub, jidher li aktar waħda li triggerjatni ta' Jean Paul Sofija 100%. X'il-marelli qed nagħmel ma' daw il-verità. Aħna partit tal-ħaddiem, għandek ċans wieħed inti li tivvota favur ħaddiem, ċans wieħed, daf kemm ilhom jeżistu l-Labour Party minn 1921 sal-lum qatt ma kellhom dik l-opportunità. U inti jekk m'għandekx taħbi ħadd tivvota kontra inkjesta pubblika, sinjal li kien hemm għalfejn jivvotaw kontra da what for? What for? X'inhi l-ipotesi tiegħek x'inhi? L-ipotesi tiegħek. Kien hemm min kellu xi jaħbi, mhux ovvja. Għalfejn tivvota kontra. Però żgur li mhux il-membri parlamentari. Jiena, imma xaħat imbuttom biex jivvotaw biex jagħmlu l-parti lajn jivvotaw b'dak il-mod u jiena għatlu f'wiċċu, għatlu kont hemmhekk jien kont nivvota kontrik, tajt. U jgħidu n-nies, Robert Abelu. Għatlu f'wiċċu meta ntajna. Kif ħada? Ħares lejju. Ġennata u di. Tkellimt ma' nies li jivvotaw kontra dakinhar? Le, imma smajt li kien hemm anke minn Beka, Kien hemm anke minn Beka mill-membri parlamentari. Għalfejn taħseb li għax dawk kienu jafu li speċta jien ma niblaħiex li biex kien hemm dan l-argument legali l-inkjesta pubblika ħattellef mill-inkjesta maġisterjali, perswas li kien hemm ħafna nies li mhumiex daqshekk bċiċen li jafu li din hija l-linja tal-partit qed ngħiduha biex nissodisfaw speċjal għax in-nies ma jifhmux, ma jafux jiġifieri inkjesta pubblika, inkjesta maġisterjali. Inkjesta maġisterjali ssir bil-fors. Ġifieri ħadd ma jista' jżomm ikun hemm mewt issir inkjesta maġisterjali bil-fors. Ekku. Tajjeb, ġifieri mandatorja. Issa, inkjesta pubblika meta jkun mewt bħalma ġara hemm nuqqasijiet ta' ħafna nies għax da imut xi ħadd id-dar battak tal-qalb issir inkjesta xorta. Tajjeb, però jekk imut xi ħadd mirdum taħt bil-bini, xi ħadd irid jaħti, mhux ġast. Taf xirrit ngħid, hemm distinzjoni u partikolarment għax kienet art pubblika kif ingħatat l-art pubblika, min iffirma l-kuntratti, min għamel il-riċerki, eċetera, eċetera. Għalfejn taħseb illi ma kien hemm ħadd. Ma kien hemm ħadd bħalek li kien jgħidilhom isma' le jiena. Ma nifhimix jien. Ma nifhimix. Jiena sintkom ma stax ngħid ċerti affarijiet għax m'iniex parti mill-eżekuttiv u l-istrutturi kollha tal-partit. Però jien ta' pubblikament li għandha ssir din l-inkjesta pubblika għax aħna qegħdin hemmhekk għas-servizz tal-poplu biex nagħmlu s-sewwa, għandna l-awtoritajiet biex jagħmlu s-sewwa, għandna n-nies li jmexxu l-awtoritajiet qed jitħallsu biex isir is-sewwa u biex isir l-enfurzar biex l-affarijiet isiru sewwa ma jweġġa ħadd. Issa, fil-kostruzzjoni across the board hemm nuqqasijiet kbar. Jiena għextax fil-gżejra l-kostruzzjoni galor. Jiena protestajt darba fit-triq, tajjeb, mort inkellem dak iż-żmien is-CEO tal-Planning Authority għetlu għalfejn mhux qed isir infurzar. Għetlu qatt ma rajt il-ħadd. Diżastru tikun hemm, għetlu hemmhekk hemm in-nies jgħixu ta'. Għetlu mhix Dubai belt qed jibnu għafda, hemm in-nies irdu jgħixu ġo dak il-ħesilu. Għalli mhux qed ninforzaw, għetlu ma tinforzax, għetlu s-sonori kien tinforzax. U għamiltlu l-protesta mbagħad wara, tajjeb. L-għada minn 120 sajt, 70 minnhom għamlu s-siġilli fihom. Planning Authority. Għamlu s-siġilli ġifieri? Għamlu s-siġilli ġifieri kienet isir illegalitajiet f'daw is-sajts kollha u s-siġillawhom kollha. Ma darba ġrat, darba, u jgħaddi żmien u jerġa' jiġi kollox kif kien. Bil-fors in-nies imbagħad jiddejqu. Imma
Dik il-problema li, l-ikbar problema li għanna, li fissazzjoni ta' nies fil-partit. Allora inti, kulħadd jabbuża. Ġifieri inti għandek sistema, għandek daw l-entitajiet kollha, n-nies li jaħdmu hemm. Jieħduhom relax l-affarijiet, m'hemmx dik is-serjetà, isma', aħna rridu qegħdin nitħallsu biex nagħmlu xogħolna. Tajjeb, qabli kemm kien hemm sintki qabli, ħadd ma ndirizzhom ċerti affarijiet. Bħal Manuel Island 16 sena, u ġifieri dak kien hemm Rizzo kien ipprova, imma mbagħad wara ħadd qatt ma interessaħ 16 sena magħluqa u ma nafux għalfejn. Kulħadd bil-verżjoni tiegħu, tajjeb, u imma li sibt l-affarijiet ġilet-tilla, ġifieri dik. Waħda bis-sodisfazzjon kbir li għandi jiena, u ġifieri. Anka biex it-twemmin tiegħek huwa it-twemmin politiku tiegħek huwa ovvju ħafna spiex għax inhu li inti qiegħed hemm biex taqdi l-pubbliku. 100%. Meta kont qed tara il-Partit Laburista li ma kienx qed jaqdi speċa l-litos tiegħu, speċa di prinċipju u l-Partit Laburista ġi imsawar propju biex jiddefendi l-ħaddiem iż-żgħar. Eżatt. Meta bdejt tara ħiżvija, ġieli għaddit min moħħok isma' aħjar nara kif nagħmel u insib li l-nifsi x'imkien qrib it-tmexxija. Ħanajdlek, malli rajt ċertu azzjonijiet, għat dabħal meta tkun plejer, tajjeb ġetim tal-futbol. Jekk il-coach lilek ma jridx. Ma jridekx forsi nipponta biex insirjien il-coach. Rajta diffiċli ħafna. Mbagħad ċertu azzjonijiet li bdejt nara, għadda n-nies minn hemm fuq, li ma jridunix. Kien ikollok qabel ma tlaqt, kien ikollok konverzazzjonijiet interni. Żgur, u darba mort lajt panik enormi ju. Fej? Il-partitu. Ma Daniel Mikallef nista' nsemmihom. Panik kbir lajtu. Fuq xiex? Ma tinti tibda tara kunsillera tiegħek stess, wieħed partikolari jagħmel affidavi ġuramentat falz tajjeb li qal li jien iddeċidejt waħdi biex nagħmlu l-appell tal-petrol station, meta hemm ix-xhieda. Tajjeb li jiena għadta fil-laqgħa l-ewwel laqgħa li għamilt wara li skoprejt. X'kien jimmotivaħ ma biex jikdeb fuq hekk? Jew kien imqabbad x'imbagħad bdejt ninduna li da mqabbad. Bil-fors, jekk il-partit tieħu ġurament falz ma jagħmellek xejn, kunsiller minn tagħna stess. Xejn ta' mamlulu da ġifieri nqattaw il-karti tlu x'nagħmlu nqattaw il-karti. X'karti nqattaw? Mela inti mal hawnhekk qed nilagħbu xi logħba ċess jew. Apparti dan il-moment speċjali huwa. Ma mek indunajtu mbagħad li daw ma jridunix, efhimni. Għalfejn l-istanz tagħhom x'kienet? Huma ġo partit għaw Malta sfortunatament meta jkun hemm xi ħadd li ma tistax tikkontrolla, jaraw kif itajruhom. Murajni mhux bija biss b'ħafna nies oħrajn anke f'partiti oħra biex ma nsemmix ismijiet. Fimt? Ma kien hemm reperkussjonijiet fuq ħajtek la darba tlaqt mill-partit? Fis-sens li kien hemm l-attentat li għamlu lek ħajtek naqra iktar diffiċli? Bil-maqlub. Ġara. Le, għamin ikon hemm bżonn xi ħaġa minn entità ċempel ħalli fidi. Ġifieri. Anke waqt il-laqat, kwiet perfett. Min kien jgħid it's better to be feared than loved. Ma għax min qala ma naseb tapplika. Għax jgħidu da fakid da mhux se jaħbilna, da mhux se jostor spiex ta' in-nuqqasijiet tagħna aħjar naqdu ilha. U ma jafu fej qegħdin miegħi. Ġifieri jiena mhux semmur ngħid affarijiet minn wara darħat, jiena dejjem l-affarijiet dejjem għadhom. Ġifieri jafu fej qegħdin miegħi, ġifieri min jipprova li I mean kif ta' battajt jaħqarni għal xejn, ġifieri kwalunkwe CEO ta' entità li hemm, I mean meta tlab xi ħaġa, tlabta għax kienet dovuta lejn il-poplu, qatt ma tlab xi ħaġa li ma kienx. Qed tifhem, ġifieri jafu fej qegħdin miegħi kollha. Ma naqbdu għal-kandidatura tiegħek jew? Nagħmlu trid. Ta' bil-ħaq kien Niccolò Machiavelli meta kiteb The Prince illi fih saħaq is better to be feared than loved. Ma il-kandidatura tiegħek iddeċidejt illi bil-gżira għal-gżejjer dik hija sejħa spjegalna naqax tfisser. Mela, in-nies jafu il-maġġoranza tan-nies jafu x'għamilt għall-gżira, taf kif? Jafu xi problemi provajt nittekilja, jafu xi tkellimt fuq il-pollution, pereżempju fuq it-traffiku, fuq l-importanza tal-ispazji miftuħa, fuq ċertu il-proġetti bħal Manuel Island. Allura, jekk tara simbolikament ġol gżira, is-sindku tal-gżira, fimt, ħadem għal dol affarijiet li fil-verità jaffettwa l-poplu kollu. Fimt Manuel Island mhux tal-gżirjani biss. I mean, kienu jiena meta lajta dik il-biċċa xogħol ċemplu li anke mir-Rabat li kienu jmorru
Hemmhekk qed tifhem. Ġifieri għalhekk mill-Gżira għall-Gżejjer. U kien preċedent għal Malta importanti Appuntu, ġifieri. Plus li nbistajt nagħmlu dak l-statement mill-Gżira għall-Gżejjer. Ġifieri oġobni mill-suġġeriju li xi ħadd. Xi perswadik imma illi dan u l-pass li jmiss għalik? Xi perswadin li dan u l-pass number one, ritna hokejl. Jiena naf li ħafna nies huma diżillużi, jiena l-ewwel wieħed, għax jiena tinsix, jiena ġej familja nazzjonalista, il-verità. Ġifieri jiena ġiliet mal-familja tiegħi biex ħadda l-pass, imma jiena dejjem mindu kont żgħir. Irrikonċiljajt jew issa? Ma xi Xorta għadha tinħass. Għax mhux ħadd insihom hekk l-affarijiet. Minkejja li m'għadekx fil-partit, ġifieri issa. Kien hemm min sejju partikolari li. Ma jridx Le, li ġejna close, imma kien hemm membri tal-familja. Għatta l-karti kompletament. Eżatt. Għalfej xtaqt li rrituħu barometru għat, li rrituħu kejl. Eżattament, ritnuħu kejl. Il-kejl ta' xiex? Naf li bħali hemm ħafna diżillużi bis-sistema politika ta' Malta. Tajjeb. Allura jiena x'options kelli. Fil-fatt ħriġt tal-Kunsill ukoll, għax irid nara kejl anke mill-Gżejra. Ġifieri jien għamilt efforts kbar għall-Gżirjani li ħadd ieħor qatt ma għamel. U rid nara dan nies jekk japprezzaw jew le. Dal-affarijiet kieku jkollok sintku għall-argument f'pajjiż barrani, żgur da li ġennen il-kulħadd jekk jagħmel dal-affarijiet. Imma Malta għandna problema enormi ta' kif taqbad tajt. Niddeċiedu għal-partit mingħajr raġuni. Taf kif ġifieri jagħmel xi il-partit minnu, in-nies ma jafhmux il-partit x'inhu, l-arma, il-binja l-kbira li hemm tal-pjetà u l-ħamrun x'inhu l-partit. X'jagħmel partit allura? Il-partit huwa grupp ta' nies li jingħaqdu flimkien biex iwasslu messaġġ u flimkien imexxu il-pajjiż u x'naf jien. Ġifieri flok individwu wieħed għandek grupp ta' nies, dak hu l-partit. Qed tifhem, issa jekk jiena kont ma' wieħed minnhom u ġara li ġara u jien ma nistax inkompli magħhom minħabba anki l-ideoloġija tajjeb. Issa hemm affarijiet oħra x'jiena fir-riżenja tiegħi mhux ġast l-ideoloġija u l-affarijiet li ġraw fimt hemm affarijiet oħra. Taf kif li ġraw li personali u tal-warrant pereżempju 6 xhur nistennew. I mean jiena u 110 avukati oħra. Taf kif? Għax ħadd ieħor derlu li aħna nistennew, meta di dritt fundamentali li wieħed jaħdem u għaddejna mill-eżamijiet kollha, taf kif? Kien kwistjoni tal-ġnien hija kwistjoni kera immensu. Għadni sal-lum jien. Jiena f'dak il-punt meta kont qed insegwi l-istorja tiegħek u taf li segwejta ħafna mill-qrib. Dak il-punt għad ma naf kif jista' għad irreġġa din ir-relazzjoni lura wara Is-support ta' ħafna ta' Nimmaġna ma isu. Għax dik kienet kattiverja kbira, anke kif kienet maħduma biex jiena naqaċċajt mal-pajjiż kollu. Immaġina da. U inti l-umiljazzjoni għalik hija red kbiru. Ovvjament, mhux għalija biss għal kulħadd. Jekk inti kif taqbad tara li kien hemm pjan biex li umiljawni u jġibuni ma niswa xej, għajmin hemm reputazzjoni tiegħi, mill-familja tiegħi għandi tfal, jien irid ngħajjixhom l-tfal u għara U inta li kemm iġġillit tal-reputazzjoni tiegħek qed tifhimni li xagħti ġieli ġielek. Għan-nies, all bnejt reputazzjoni tiegħi b'mod awtomatiku bli għamilt, però jiena ġġillit tan-nies fl-aħħar mill-aħħar għax inkont inħoss. Kien hemm persuna pereżempju apprezza ħafna bdiet Manuel Island u malli qalli dat diskors għajt iċċassat leħu, għallinti biddilt li ħajti u ma tafx kont semmejt għandibu. Fimt ċaħat jiġi għajdlek hekk. Min tiħu pjaċiru dak is-sodisfazzjon. Mux li għandek il-bank account ħajsplodi. Fimt, imma ħafna mill-politiċi ma nafx, ma jarawiex di. Fimt, ma jarawiex. Għas in-nies ta' ħafna minn nies ma jarawiex. U allura rrittuħu kejl ta' fej qegħdin bħala soċjetà jekk ux qegħdin niddivorzjaw ruħna minn din l-idea li nkunu tribalistiċi. Però naħseb li l-evidenza mek qiegħda meta inti tara l-voter turnout dejjem qed tonqos. Ġifieri dan mhux qed jgħid il-partit qed jgħidlek oħroġ ivvota u vvota. Ġifieri għall-inqas dak in-nuqqas tu ubidjenza ġa qiegħed hemm u naħseb it-turnout tal-elezzjoni li miss żgur ħajkun inqas minn tal-ġenerali ma dik dejjem. Issa rridu naraw, jiena qisnet kif nara din l-istorja qisha li inti jkollok il-partitari ishom qegħdin f'relazzjoni ma' partit. Mbagħad ishom jibdew bid-divorzju. U fil-bidu jgħidu ma jiena le ma rridx iktar relazzjonijiet, taf kif di tiġrilek inti wara tkun ilek għal żmien twil f'relazzjoni tgħid le aħjar single xbin. Imma mbagħad wara żmien tibda tirrealizza li
tajjeb li titħaddan ma' grupp ta' nies li forsi għandhom idea ġodda, għandhom ideoloġija ġodda, għandhom tiri ġodda, għandhom mod ġdid ta' kif joperaw. Però ma nafx eżatt fejn qegħdin f'din l-istorja, ma nafx hekk l-elezzjoni li jmiss u x'se jkun kontinwazzjoni ta' dan il-moment fejn in-nies sempliċement ma jridux jafu iktar bil-politika, jew u x'ħajbdew joqorbu iktar lejn nies bħalek u bħal nies indipendenti oħrajn. Veru, li qed nara bħalissa, ġifieri hemm ħafna nies diżillużi, il-problema li qed nara li daw jippreferu ma jivvotawx. Issa, jekk inti ma tivvotax, jien ma nifhimiex del-biċċa xogħol min jiddeċidi ma nivvotax u nara ħafna kummenti, ma ngħid għalfejn jagħmel hekk da. Taf kif? Għax jekk int ma tivvotax, xorta ħajtilgħu 6 membri fil-Parlament Ewropew, xorta ħajtilgħu il-Kunsillira kollha, xorta ħajtilgħu is-sindki kollha anke bla kwota, eċetera, eċetera. Fimt, ġifieri fil-verità inti tiġi irrelevanti. Qed titfa' lilek innifsek irrilevanti. U l-partit jgħidlek sewa għamilt ma morċ. L-importanti li ma morċ teħin naħa l-oħra u l-ħattijħor. Jena għasib kienem żmien jiena nħoss illi ma tivvutax kważi kienet għalija kienet tagħmel sens għax tant kienem isa eġemonija jgħal-kalma ta' żewġ partiti li isek inti meta mhux se tivvota isek qed tgħid isma' lebda minn daw. Daw jena ma naqbilx magħhom u mhux minix les li nipparteċipa f'din il-pantomima tad-duopoli. U dik nifema, imma issa f'dan il-punt fejn għandek iktar kandidati indipendenti u minn partiti iżar illi qed jikkandidaw ruhom, lasla hemmhekk qiegħda. Ħadd minn daw ma nafx kemm hemm 21 kandidat biex ta' issa l-għażla il-menju qed titwessa ma dekx għandna jew soppa jew minestra. U li ma jafux in-nies kemm tidħol serjetà jekk ikun hemm iktar nies. Fl-antik, per eżempju, kien hemm ħafna iktar partiti ta' Pellegrini, kien hemm ħafna u kien hemm iktar serjetà għalfejn. Għax iċ-chances li int in-nies jixxiftjaw lek dak iż-żmien kienet minn partit tal-ieħor, vera kellek dak l-stronghold dejjem. Tajjeb, imma kellek min kien kapaċi jixxiftja minn partit għax għandek rappreżentanza. Allura x'għamlu daw? Għamluha diffiċli biex jiffiltra xi ħadd ieħor. Fil-fatt l-unika mod li kif narajjin li jiffiltra xi ħadd huwa f'daw l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Biss. Għax jibqija fl-elezzjoni ġenerali, it's close to impossible. Li jinti titla minn distret, għax jiditilaw 5 kandidati minn distret. Ġi għandek 25,000 vot, inti qasmu bej 5,000 vot per candidate. Impossibli inti li titħol u tieħu 5,000 vot, doable sa ċertu punt. Ma hija missjoni kbira ħafna. Il-partit iż-żgħar qatt ma kellhom strateġija fil-verità. Da joħorġu kandidat kull distret biex li hija l-nar strateġija possibbli. Mid-vot minn hemm, mid-vot minn hawn, mid-vot minn hawn. Jekk toddhom orrajt jiġu 3,000 vot, imma x'ħad tagħmel inti fuq distret biss tridhom dawk. Ġifieri flok qabdu distret u faqgħuh li kien ikollhom ċans, ninferx ma' Malta kollha biex tajt għandek il-membri tiegħek qed jikkontestaw, imma fil-verità daw jafu minn qabel li ħajmorru għall-logħba u ħajqalgħu patafjum goals hekk. Mhux hekk li ħajmlewhom. Le, naħseb dik għandha tkun l-istrateġija jiena għall-partiti li anke għax ma jkollhom limitazzjoni fuq ir-riżorsi. Għax għandu ċans kulħadd. Da bħal sistema Franċiża. Kulħadd jista' jsir President. Macron qabel ma sar President mhux kienux jafu bih ħafna nies. Ġifieri grupp żgħir kien u rnexxielu jsir President. U dik id-demokrazija fl-aħħar mill-aħħar tal-li kulħadd għandu dak iċ-ċans. Mela, ħanet kemm naqra dwar il-mixja tiegħek l-Ewropa. Sewwa, l-ewwel nixtieq nifhem, hekk b'mod ġenerali inti fuq il-proġett Ewropew x'taħseb fuq il-proġett tal-Unjoni Ewropea fis-sens. Ara, l-idea number 1, l-idea tal-Unjoni Ewropea kienet wara t-tieni gwerra dinjija. Daw ma rridux iktar gwerer, tajjeb, allura rridu li l-Ewropa tingħaqad flimkien biex number 1, l-first principle kien to avoid gwerer bejnietom. Li kien l-għan prinċipali. Issa. U dak għan li naħseb inti sibu importanti qed naħseb Alright, issa qed ngħixu fera moderna, ġifieri ma nimmaġinax li bej pajjiżi Ewropej jista' issir gwerra anke kieku ma teżistix l-Unjoni Ewropea fil-verità, però il-fatt li qed hemmhekk u toħloq blokk kieku kollox jimxi kif suppost, tara x'saħħa għandek inti. Qed tirrappreżenta 500 miljun ruħ, mhix xajta, l-ikbar blokk fil-verità naħseb fid-dinja. Eħle, huwa l-ikbar blokk jidirli. L-ikbar blokk għax għandek iċ-Ċajna hemm popolazzjoni ħafna ikbar, imma bħala kostellazzjoni ta' pajjiżi differenti nimmaġina.
Huwa l-uniku. U li Għax inti jkopera għandek fuq dak gvern. il-livell. Għandek gvern. L-Unjoni Ewropea hija government. Mhux bħal NATO u l-affarijiet l-oħra li alright qegħdin membri imma m'hemmx daw jgħaddu EU is liġijiet. the world's largest trading bloc. Eżatt. Qed tifhem jiġifieri jara x'saħħa għandhom, tajjeb kieku l-affarijiet isiru sew, tajjeb u min kunu qiegħed hemm fuq qed veru jirrappreżenta l-pajjiżi kif suppost, l-Ewropa tista' tagħmel ġid kbir. Ġid kbir. Ma naħseb qed tagħmel ġid kbir. Qed tagħmel, ma tista' fil-fema tagħmel tiegħi. l-opinjoni tiegħek tista' tagħmel ħafna iżjed. Mhux hekk. Tajjeb biex kieku kollox perfett, ma jkollokx dak iċ-challenge li tmur hemmhekk, kieku kollox jimxi perfett, inti tmur hemmhekk biex l-ak li tara ħażin tiġġieled biex tirranġah. Jien dak dejjem kien qaddejsi, l-affarijiet ma sax inbiddel bħal persuna, sax biddilha, I mean taqta' qalbek minnha, però l-affarijiet tista' tbiddel, tiġġieled biex tbiddilhom. Mela, jiġifieri qed tgħid li l-Unjoni Ewropea bħala proġett huwa wieħed importanti ġab il-paċi, jiena nżid malik apart il-paċi ġab iktar prosperità mill qatrajna fl-istorja tagħna, iktar flus, iktar mediċina, iktar U jiena nista' nitkellem fuq, pereżempju, l-proġetti tal-EU, tal-environment li tħanna fihom il-gżira għandna tlieta. Tajjeb. Li huma dejjem qed napplikaw għal xi oħra ġifieri, għax biex tieħu proġett tal-EU is not very easy. U aħna bħalta mbagħtu mill-economies of scale għax jekk għandek għall-argument Kunsill il-Ġermanja Munich għall-argument, ikollhom daqskemm hemm nies jaħdmu f'tat-taxxa jew fil-tal-vet u x'imkien ieħor f'daqqa taf kif qed tifhem jiġifieri aħna imbagħtu naqra, però xorta jirnexxielna għax imbagħad għandna l-università li nidħlu sħab magħhom għall-proġetti. Inti tinqalgħu biex tagħmelhom dan networks biex issib il-min għandek bżonn tinkludi biex. L-isbaħ ħaġa, jien meta kont chairman ta' Ambjent Malta, l-ewwel ħaġa li għamilt xi m'iniex espert tal-ambjent. Taf kif? U laqqas illum ma nqisruħi bħala espert tal-ambjent, però ntqajt ma nies tajbin kollha. Paul Paċ, pereżempju, Professor Paul Paċ, tajjeb li veru da Alfred Baldacchino, nies top notch f'dal-affarijiet u tallimt ħafna kont noxa nitkellem magħhom. Taf kif? Jiġifieri f'Malta għandna nies kapaċissimi kieku rridu nagħmlu l-ġid, ma titkellem ħafna minnhom, tajjeb jgħidulek tajna qalbna. Għax inti mbagħad trid mingħand il-Ministru tal-Ambjent, jekk il-Ministru tal-Ambjent mhux interessat, minn daw tiltilhom ir-rieda kollha. Kien hemm ieħor pereżempju sa kodba għamel dawn u rrid imexxihom il-gvern biex jitlu fl-iskejjel. Kif jista' jkollok studenti inti li jirrispettaw l-ambjent meta inti mhux inti qed tallimhom? Għax huma ma jridux nies li jikkritikaw il-gvern li għandna ambjent diżastru. Allura x'jagħmlu daw? L-edukazzjoni telimina dik il-biċċa x'jiena ċert li kieku it-tfal nispjegawlhom. Tajjeb, u nagħlmuhom fuq l-ambjent isir xogħol ta' ġifieri hemm l-ekoskola u dan ma taqbadx biżejjed jien kieku ndaħħal suġġett li semmih sostenibilità. Biex inti kull tifel u tifla jkunu jafu li jekk tiddisponi mill-iskar tiegħek taf fejn se jmur. Mhux da jaħsbu li sparixxa, jekk inti użajt it-toilet u flaxxjajt taf fejn se jmur għall-argument li tkun taf kollox kif jaħdem u moħħok jiżviluppa ħafna iktar. U sostenibilità fil-fatt hija parti kbira mill-missjoni Ewropea. 100% lek għatlek aħna tħanna f'daw il-proġetti, pereżempju, jkollok expertise across Europe. U aħna jiena noxa pereżempju laqat ma' daw in-nies għax ġili tħalt magħhom biex nismagħhom u ngħidulhom l-esperjenza tiegħi f'Malta kif ngħidulhom li ridna nagħmlu pompa ġoġnien. Kulħadd jibqa' ċassat u jitħaq u jibki f'daqqa, fimt għax ġennat enormi u ma qed jiġġieldu biex xi ħaġa tajba jġibu aħjar. U aħna qed niġġieldu biex ma jfottu n-ġnien pompa tal-petrol. I mean, qed tifhem x'inhi? Jiġifieri hemm element kbir ta' edukazzjoni nedukaw il-xulxin. Fimt huma li tisma' l-istejjer tagħhom x'qed jagħmlu f'pajjiżhom daw tieħu gost. Min tajt aħjar Malta nagħmlu l-istess. Ġifieri anke mela qed ngħidu paċi, prosperità u li naqsmu l-arfien bejnietna. 100%. Sewa. Hemm xi perjodu jew xi mument fl-istorja tal-Ewropa fejn titħoss li l-Ewropa partikolarment brillat jew kien mument importanti għall-istorja? Naħseb il-fatt li fit-tkabbir, per eżempju, fit-tkabbir tal-Ewropa li tħanna membri aħna u x'naf jien naħseb hemmhekk kien hemm kif taqbad tajt. Iktar għarfien, jiena fuq l-Unjoni Ewropea għans li ma konniex membri, aħna ma konniex nagħtu każ daqshekk x'kien jiġri ma jiġrix. Imbagħad meta tħanna membri li forsi seta' kien hemm aktar informazzjoni dak iż-żmien meta tħanna membri, x'jiena naħseb ħafna minn nies li vvotaw kontra ma kinux jafu. Taf kif? Passoltu ġiet affarijiet tal-partiti. Mela daqqal nitlu, mela ma nitlux għana. Għamlu ġaġor għana. Dik hija l-saħta l-ikbar problema li għandu l-pajjiż fortunatament. Għax ħafna nies jillimitaw ruhom sal-partit. X'qed jgħid il-partit ħażin, mela ħażin.
Għajmin inti titkollok moħħ kritiku biex inti tara inti jekk hux tajjeb jew ħażin. Apparti sa ma tasal biex tiġi mill-uħ inti ġol l-Unjoni Ewropea, hemm triq vera diffiċli hu għax inti trid tilliberalizza trasport, għandha daħħalna l-cash registers, kulħadd ikkisser daż-żobb ta' cash registers tal-karozzi tal-linja għandha rridu jitlu dak kien parti mill-proċess biex fl-aħħar jilqgħuna fl-Unjoni Ewropea. Saru l-affarijiet ċerta għaġla li bażru daqsxejn il-pajjiż ukoll, bħal beħ tal-bank pereżempju tal-Midmed Bank. Dak kien parti mill-proċess tal-Ewropa, hija. Ejja, hekk naħseb. Meta biħejna l-HSBC, għalfejn għax kien state-owned? Għax kien state-owned rridu daqsxejn iktar cash naħseb jien. Il-pajjiż kellu daqsxejn dejn. Kellu bżonn injection. Apparentament, dal-aħħar kont qed nagħmel riċerka. Privatization, saru għalkemm saru privatizations għax inti biex tidħol fl-Ewropa trid tipprivatizza ċerti affarijiet. Trid tipprivatizza ċerti affarijiet jew tikollok ċertu tipo dħul. Għax pereżempju it-tnejn. U mbagħad hemm ir-regoli tal-state aid li inti ma tistax tkompli tiffinanzja xi kellha tfotti s-soħieles. Eżatti, l-Ermolta fil-fatt dak li ġra għalax ma setgħux jibqgħu jissussidjawha. Din l-epoka hekk ta' dan it-tibdil kollu dan il-kumbattiment jekk hux ħanatlu fl-Ewropa jew le, inti dak iż-żmien il-ħaqtu kellek interess politiku. Kelli 23, kont insegwi. Kont insegwi ħafna iva. Kont insegwi. Kif kont perċepija l-affarijiet? Dak iż-żmien l-informazzjoni ma konx nara biżejjed jien. Tajjeb, ma kont fittixa? Kont infittex, ma dak iż-żmien tinsiex internet u dal-affarijiet. Ma kienx dak l-aċċess. Ma kienx hemm aċċess. Ġifieri kien hemm molek karti kif ħataqrom, I mean jekk tifittex karta partikolari, taqra kollox, dak iż-żmien hekk kienet. Ma kienu ħafna niftakar dibattiti fuq xara bank hekk darba kull 4 ġimgħat. Ma kienu biased, fimt, ġabuha su ballon politiku biex qed jgħidu l-Labor Nazzjonisti l-verità issa ma tantx waslet kif suppost. U banalizzajnieh dak id-dibattitu fil-verità, nasib in-nies ma kinux qed jifhmu eżatt. Eżatt, kien hemm trattat, kien patafjun karti li fil-verità ħadd ma qrah, kulħadd kien joqgħod fuq x'qed jgħidu erba' minn nies, fimt? Hekk kont nara almenu dak iż-żmien. Le, naħseb li. Fil-fatt, ma kontx mort nivvotajt għal-referendum. Ma votajx għal-referendum? Min il-verità ngħid m'għandix qatt ma ħbejt xejn, ma mhux ħadd jiċċekkja. Ma kontx mort. Kemm trasparenti. U ma kien hemm punt fej dej tikkonsidra li r-relazzjoni tagħna mal-Unjoni Ewropea kif qed ngħidu l-ikbar trading block tad-dinja hija xi ħaġa importanti f'ħajjitna. Ara, jekk inti tuża l-affarijiet sewwa, it-tuż sewwa da kulħadd ikollu l-għodda, jekk taf tużhom jew ma tafx tużhom. Tista' tixxilaq għodda li hawn. Jekk ma tafx tuża, inutli tkun għandek. Issa, jekk aħna l-għodda li għandna nużawha sew, pereżempju, għandik eżempju ċar, dal-proġetti tal-EU, għax liktar li missejt mal-EU kemm li sintku fuq dal-proġetti. Tajjeb, number 1, l-impjegati tiegħi saru esperti madoffi kif daħlu fihom dal-affarijiet. Tajjeb, ġifieri, jekk veru rridu nibbenefikaw mill-Ewropa, dawn huma available għall-kunsilli kollha l-argument. Imma jekk il-kunsilli l-oħra mhux qed jibbenefikaw minnhom, mhux se jaraw kemm tista' toffri l-Ewropa daw biljuni hemm, ġifieri, anke fuq il-Green Deal u dal-affarijiet kollha. Jekk inti tutilizzhom sew, aħna użajna xi miljun fondi f'studji f'affarijiet, imma llum għandna espert. Ġilt għajt mal-esperti għak. Fakar nġismu Fabian Bort. Inside out jafum ċertu affarijiet vera għandu. Moħħu fuq daw l-affarijiet bis. Bada jġin jħsib insaqsiħu jkun jaf. U jisifer, u jmur lem, u law, sadak qabel ma vera dedikatu. Ma kienx jgħamil dal-affarijiet ta' kont naraħ intelligenti, u meta bdejt fit-2015 għatlu x'tixtieq tagħmel, għatlu naħseb jiena jekk naqbdu fuq l-ambjent. Għanna fejn imirħu, u daħħal bruħu ġismu fis-suġġett u sar espert. Ġifieri anke meta jintaqa' ma' ġifieri dak huwa kif taqbad tajt. It-trofi tiegħi biex niftehmu dak il-persuna. Gburi bl-iżvilupp tiegħu bħala ħafna u nieħu pjaċir nitkellem miegħu għax sar expert u dak qed jagħmel digital twin tal-gżejra ġifieri li fiha mbagħad ikun hemm digital twin hija l-mudell qisu. Digitali tal-gżejra. Ġifieri l-oli tal-bini, kollox dettaljat, minn tista' fuq għad titfal għad-data pereżempju tal-pollution u tista' tkejjel u dejjem tibni fuq dak id-digital twin. Issa, meta inti jkollok digital twin, id-deċiżjoni tista' tieħu huma informati għax fuq it-traffiku pereżempju, inti tkun tista' taħdem iktar għax ikollok kollox il-data tkun
imdaħla f'dan id-digital twin. U dan id-digital twin, il-gżira biss għandha jew hemm lokalitajiet oħrajn li qed jagħmlu li. Sa fejna fina fimni għax xed nagħmlu aħna, ma naħsibx li hemm xi ħadd ieħor qed jagħmlu. Għax għandha utilità enormi estra din. Anki pereżempju fejn tidħol climate change. Aħna għandna d-data ta' Malta kollha mbagħad għax qed jilgħab fuq il-gżira biss qed jagħmilha fuq Malta kollha. Dawn huwa kollha proġetti tal-EU? Żgur. Okay. Mbagħad hu ġifimni għax inti mbagħad tibda titgħallem minn għandaw in-nies. X'qed jagħmlu huma x'dak imorru laqa, mhux se jitkellmu fuq dak il-proġett biss. Fimt, jekk imur jitkellem x'għad jgħidu aħna fil-lokalità tagħna qed nagħmlu hekk u hekk, ejwa dejja tajba dik nagħmlu aħna wkoll. Ġifieri mhux ġas jillimita skont x'iridu jagħmlu tal-proġett imbagħad tista' tagħmel affarijiet oħra. Qed tifhem? Huma affarijiet interessanti ġifieri laqqas il-Ministeru ma tjagħmilhom dawn. U il-fatt li l-Ewropa għandha fil-miri tagħha it-titjib tal-ambjent anka tal-gżira. Nasbija wkoll xi ħaġa pożittiva le tal-Ewropa. Ġifieri nistgħu nżidu anka dik mal-lista. Ara, aħna bħala pajjiż jekk wieħed jinnota mis-64 law saru żbalji kbar. Issa, immaġina li aħna m'għandniex dak il-watchdog għax aħna għandna watchdog l-Unjoni Ewropea hija watchdog u jekk inti ma timxix mar-regoli jaqtawlek il-fondi u ħafna affarijiet hekk. Jekk inti m'għandekx dak il-watchdog immaġina x'diżastru kbar milli għandna hawn. Ġifieri inti wkoll tħares lejn l-Ewropa bħala isu dal-istandard li aħna nħarsu lejh biex nibqgħu speċa konformi mal-bqija tal-Komunità Ewropea. Żgur. Issa hemm miri pereżempju li inti 20% tal-art tiegħek titterġa' tirriprestina għal li tkun wirt naturali fej qrid tista' immaġina Malta li kieku dawn ir-regoli ma jeżistux, ara kif nibqgħu nibnu kullimkien u ma nagħtu każ xejn. Ġifieri tajjeb pereżempju hemm in-Natura 2000 sites li kont responsabbli dak il-perjodu li kont chairman minnhom. Taf kif daw hemm regoli joħorġu mill-kummissjoni li inti tittimxi magħhom. U trid f'daw il-postijiet tagħmel ċerti affarijiet biex inti tirriprestinhom. Fimt? Ġifieri immaġina m'hemmx dar regoli aħna. Il-poplu daw ma jafhomx. Ġifieri affarijiet tajbin hemm. Naħseb ukoll ma jafhomx l-innutajt u għalhekk xtaqt vera insomma fuq l-Ewropa kemm jista' jkun. Għax li tinnota qisu meta tisma' ħafna bid-dibattiti għalmenu fil-passat. Biex id-dibattitu dwar min ħajkun l-MP li jmiss, ikunu ħafna politika lokali fil-verità u għad isu ma nibdew nifmu. Isma' Malta mhix iċ-ċentru tal-univers, anzi Malta hija parti minn dan il-blokk enormi illi għandha tista' vantaġġi kbar minnu u bidlet anke l-perkors tal-istorja tagħna kif bidlitu. Biex daw il-konverzazzjoni nħoss li importanti għax tajjeb li nħossuna mhux Maltin biss imma wkoll Ewropej. 100%. U aħna anzi il-fatt li ċerti affarijiet ma nagħmluhomx. Ma sax inqablu lilna nfusna. Aħna għas-standard ta' bankejna ma kapaċi nagħmlu. Fimt? Ġifieri immaġina li daw mhux qegħdin hemm. Immaġina. Tajjeb, ġifieri daw il-limitations li hemm nalla qegħdin hemm. Għax kieku għaddiju Natura 2000 sites. Kieku mhux qegħdin membri aħna, forget it. Issa hemm mejr importanti ħafna fil-Green Deal u dal-affarijiet kollha. Qed tifhem? Issa mal-ewwel nilqgħu aħna x'ħon nitlu fi spejjeż u x'nafin dawn l-affarijiet li hemm fil-Green Deal kollha tajjeb dawn ma sninna nagħmluhom 20 sena. Mhux issa ġaħna affaċċjawhom kollha f'daqqax tal-pajjiż hekk jiġri. Il-voti jirbħu fuq kollox. Tajjeb u l-affarijiet taħt it-tapit. Karozzi pereżempju żid taxi saw 5,000. Jekk tagħmilhom division by 68, għandna bżonn mit-taxi kull lokalità aħna. Mit-taxi kull lokalità, apparti taxis il-boja, għax daw il-wajb. Ovvjament daw morru kompletament kontra il-regoli tal-emissions. Żgur, u hemmhekk tinduna għax pagi baxxi, mhux ma nafx kemm ituhom daw, ma għax pagi baxxi x'huma taffordjax inti mit-taxi kull lokalità. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. X'iktar forsi tixtieq talenka li huwa importanti dwar l-Unjoni Ewropea għax issa wkoll nixtieq naqbad speċa inti x'taħseb li hemm dwar l-Unjoni Ewropea li fejn l-Unjoni qed tiżgarra. Fimni fuq dil-biċċa xogħol tal-COVID għandi d-dubji tiegħi.
Għajmin fuq il-vaċċin u x'nafien, qatt ma tħalt fija fid-dettall imma mill-affarijiet li qrajt kien hemm ċertu tgerfejx biex niftehmu x'inti mbagħad għandek oħra. Jekk inti għall-argument għandek poter kbir għax imbagħad meta tmexxi li hu, għandek l-ikbar blok, għarax power għandek tkun il-kommissarju, l-commissioners, taf kif. Qed tifhem jiġifieri jekk xi ħadd minn hemm fuq irid jabbuża għax suq għandu biex jabbuża da, jabbużaw tagħna berba minn nisa waħseb wara għandek suq ta' 500 ara kemm ir-regoli hemmhekk irridu jkunu mal-politiċi stess li ma tistax ikollok bniedem inti li qarraq da. Jista' jerriqlek kull memm mbagħad. Le, jien naħseb li dik l-ikbar tensjoni, jiena ċertament għad kif mort Brussell, l-ikbar tensjoni hija bej l-istati sovrani u kemm għandhom jeddijiet huma versus l-Unjoni Ewropea bħala amministrazzjoni kemm jista' jkollha jeddijiet fuq dawk l-istati sovrani. U inti għandek nis li huma federalisti u nis li għedu lek le. Aħna rridu noqogħdu għar-rasna. U speċa il-ħin kollu hemm dik l-arm wrestle għaddejja bej min għandu jkollu l-iktar jeddijiet. Hija interessanti ħafna le għax speċa on paper. Per eżempju, ħafna iktar faċli inti neħdu jina fl-idea tal-vaċċin, per eżempju. Kien iktar faċli li inti il-vaċċin tixtriħ bħala blok, jekk tiddeċidi tixtri mediċina bħala blok, per eżempju, forsi mhux il-vaċċin. Iktar faċli tixtri mediċina bħala blok, imma mbagħad jekk tixtri mediċina bħala blok, il-pajjiżi sovrani ħajkollhom jużaw dik il-mediċini partikolari. Competition law ħafna mill-affarijiet li timponi għalih stess, ġifier anki tittoqgħod attent li ma tiksirx il-liġijiet tagħha stess. X'għandek element ta' competition inti. U hemm isu dan insomma dan isu tug of war il-ħin kollu għaddej bej min jixtieq li naħsbu li dwarna nfusna iktar bħala Ewropej. Umbat hemm min jgħidlek le aħna nippreferu naħsbu dwarna bħala Ġermaniżi għall-argument mbagħad għalhekk hemm il-Parlament għax inti ma tistax taqtal lin-nies ma dak ħoħsibhom inti dan ħoħsibhom jien. Pereżempju il-familja llum tajjeb għandek ħafna cross-border marriages. U anki m'hemmx għalfejn tiżżewweġ fil-verità ma jekk għandek it-tfal, għandek l-istess liġi tirregola kollox. Issa hemm ħafna pereżempju Malta li jkun ma' barranija jkollu tfal bħali pereżempju. Allura li hu tidħol fi cross-border relationships biex niftehmu ta' jkun hemm it-tfal u tal-affarijiet. Issa, jiena kieku nixtieq li tidħol anki hemm scale sħiħa. Kemm qed jiġru divorces u break divorzi u affarijiet. Relazzjonijiet li ma jirnexxux. Ma jirnexxux across Europe, jiġifieri hemm ħafna. Għalhekk l-Ewropa tittamel qafas pereżempju biex tirregola dal-affarijiet. Għax għandek pajjiż li jagħmel hekk, pajjiż li jagħmel hekk, u naħseb tkun taġit. Li taqbad l-ekspertiż kollha tal-pajjiżi kollha biex tagħmel framework perfett. Għandek kollox. Fimt, jekk taqbad l-aqwa bniedem minn kull pajjiż għall-argument, għandek 27 l-aqwa bniedem li jifhem f'dal-affarijiet u flimkien daw jagħmlu liġi tal-familja li għandek biċċa li tkun lokali ddeċidu għall-lokal u għandek biċċa kbira biex inti kemm jista' jkun tagħmel liġi across the board li tkun perfetta. U dan huwa fil-fatt għalhekk għandna wieħed mill-għanijiet tiegħek li tasal għal dan il-framework. 100%. Għandek pereżempju European Court of Human Rights li inti fejn ma tasal xaw ħadd tmur hemm. Għaliex għandek tmur hemm, għandek xejdu law 95% tal-cases li jintilfu għaw jintrebħu hemm. Ġivem xi ħaġa ħażejna. 95% tal-każijiet kostituzzjonali Malta u tmur relatati ma' human rights. Ma' human rights, tmur hemmhekk u tirbahom. Kien hemm ħafna pereżempju tal-proprjetà, l-antiki, għandek ħafna cases tal-familja li jmorru hemm u jirbħuhom. Allora, x'qed wasal biex il-qorti tagħna ma tiġġeddiġ? Mhux il-qorti, il-Parlament daw irid iġeddidhom. Mhux il-qorti qed tiddeċiedi fuq il-liġijiet fuq il-liġijiet li hemm ġieli tiddeċidi minn ċerti artikli ma jagħtux kasu. Fimt, però hemmhekk għalfejn għandek bniedem iddaħlu f'dak l-ispejjeż avukati u mbarazz meta għandek iċ-ċans tirranġa l-liġi Malta għalhekk qed ngħidlek. Ikun hemm direttivi u regolamenti li jkun across the board fuq il-pajjiżi, fuqna inklużi. Fimt, għax hawnhekk għandna element tal-voti, ġifieri tagħmel l-affarijiet biex takkwista l-voti. I mean, that's not democracy, bir-rispett kollu. U naqgħod ngħidu x'għan demokratiċi, fejn demokratiċi jekk inti l-voti qed tixtrihom. Nasib xorta demokrazija ma' demokrazija li demokrazija manipola. Għalhekk ċerti regolamenti rridu jkunu across the board tal-familja li għal-qafas u s-sinsla tal-Ewropa kollha fl-aħħar mill-aħħar għandhom ikunu minn hemmhekk.
U dik hija l-ewwel parti tal-missjoni tiegħek, però naf li għandek partijiet oħra tal-missjoni tiegħek u ħanasal għall-pjattaforma politika tiegħek, però nixtieq ukoll nistaqsik mill-MPs, l-aħħar MPs li kellna tal-aħħar leġislatura. X'taħseb dwar ix-xogħol tagħhom? Taħseb illi sa kienu aħjar, sa kienu biex għamlu iktar? Ara, jiena nemmen li kollha jkunu in good faith, ma naħsibx li kif taqbad tajt. Anki l-kritika, jina jdaħuni kontra Malta u mux kontra Malta, kif jista' jkollok inti? MP, li jara l-ħażin u ma jitkellimx, jina mux ħankun kontra, ma tistax jgħidlu kontra Malta, jekk ir-rule of law kien hemm affarijiet fuq rule of law. Edha ta' taħt. Suppost jagħmlu daw, ġibda suppost skont ċerti nies imorru hemmhekk u ma jitkellmux. U jekk jitkellmux kontra Malta li favur in-nies li qed ibagħtu minħabba dawk in-nuqqasijiet, sorry. Kif fimt, ma għax għandek element kbir ta' brainwashing, tajjeb, daw jemnuhom li kontra Malta, dax qed jikkritikaw il-ħażin tal-gvern, sorry ta' mela qed niġġennu. Fimt? Jinaseb dik hija xi għamlu daw imorru hemmhekk u ma jgħidu xejn. Fin-news tilgħin dal-affarijiet dal-MPs meħjutin x'inhuma. Fimt? Min dal-affarijiet tiddiskutihom mhux biex taħsar għall-pajjiż, anzi biex tagħmel il-ġejt f'ġieħ kemm hemm. Hija parti mill għax ikollok min qed jabbuża mis-sistema Maltija. Naħseb fundamentalment għax l-ewwel biex għamil dik il-kritika fuq id-demokrazija, inti naqbel li aħna għandna demokrazija difettuża. U demokrazija difettuża primarjament minħabba n-nuqqas ta' edukazzjoni. U s-sistema elettorali kif inhi tkellem ta' kemm il-darba u jien. Imma naħseb li nġerħu din il-sistema elettorali, speċa kieku għandna ħafna iktar għarfien ta' kif nistgħu ntejbu s-sistema elettorali tagħna, kieku dawn l-affarijiet nistudjawhom l-iskola, isma' teżisti s-sistema elettorali ma teżisti di, u mbagħad tibda tindunazhom di ma taqdinix. Dik kienet taqdina forsi meta qabel ma n-nies ma kienux jħorġu mill-irħula pereżempju, mela issa. U hemmhekk dik l-edukazzjoni inti ħatibda tagħmel iktar pressjoni biex l-affarijiet jinbidlu. Jiena naħseb li intuittivament in-nies qed jagħmluha dik il-pressjoni, fieri meta tinħarsu lej probabbli naħsebx li hemm xi 100,000 ruħ li dawn li mhux se jivvutaw. Jiġri naħseb dik fiha nfisha hija pressjoni impliċta. Imma tlaqna lura l-MPs. Kien hemm xi MP partikolari li tħoss li għamel biċċa xogħol tajba l-aħħar leġislatura? Ara, naħseb Dr. Alfred Sant għamel biċċa xogħol tajba. Kont insegwih u jinforma ħafna n-nies għax l-ikbar nuqqas ħanajdlek. Kif taħdem l-Ewropa, inti għandek il-Parlament li huwa rappreżentattiv tal-poplu, x'inti l-Ewropa taħdem bħal-gvern, għandek l-Eżekuttiv li huwa l-Commission, tajjeb u mbagħad għandek il-Parlament u għandek il-Qorti wkoll. Għandek il-Parlament. Issa l-Parlament huwa direttament elett mill-poplu. Hija importanti li l-MP ikun iwassal il-messaġġ il-ħin kollu ta' x'qed jagħmel. Fimt? Il-ħin kollu, naħseb Alfred Sant kien iwasslu dak il-messaġġ ħafna. U kont insegwih ngħidlek il-verità. Kien hemm xi ħaġa li partikolarment li baqgħet miegħek xi ħaġa li qal Alfred Sant, xi ħaġa li kiteb Alfred Sant. Frekwentament kien jikteb, ġifieri, u kien jagħmel podcast ukoll. U kien jagħmel kritika, ġifieri kostruttiva, Alfred Sant huwa politiku tajjeb. Kien euroskeptiku naħseb li jiena nemmen li f'demokrazija, hemm din kritika ta' Alfred Sant l-ewwel jgħid li ma rridux nidħlu l-Ewropa, mbagħad jidħol l-Ewropa. Alfred Sant, għax jiena fimtu sa ċertu punt dak iż-żmien. Alfred Sant kien jaf li hu kif taħdem u kien jaf kollox. U fil-fatt meta tħanna flihu aħna tħanna baġla kbira. Li stajna nagħmlu aħjar, ħafna. Anki kif inbijaw ċertu assets tal-pajjiż, meta jkollok dar inti darba tbieħ, ħassek biħħejta bix-xejn, daqshekk tlift kollox. Fimt? U dak iż-żmien saru ħafna żbalji, ġifieri fimt l-argument tiegħu. Forsi seta' jagħmlu aħjar u seta' jispjega n-nies aħjar, għax forsi hemmhekk kien ibati. Fimt? Pero Alfred Sant huwa bnidem kapaċissimu, ġifieri u bnidem ġenwin u bnidem onest. Fimti ġifieri il-pajjiż telef meta neħħeħ minnu, fl-opinjoni tiegħek. Naħseb naqbel fuq dik naqbel. Jien qatt ma fimt eżatt speċa il-viżjoni ta' Alfred Sant għal Malta fil-kuntest globali x'kien se jkun, speċa kont nifhem li speċa ma kienx tappella l-Unjoni Ewropea minħabba overreach, minħabba li forsi tilfu s-sovranità, u mbagħad kien hemm ħafna dan il-paroli ta' ħanitilfu neutralità tal-pajjiż, però il-fatt li l-istituzzjoni fi anfisha tħaddan nies li huma kritiċi ħafna tagħha, jiena naħseb li hija ħaġa pożittiva ħafna. Jekk ma jkunx kritiku, bħal li pereżempju
Li kieku ma konċ kritiku fuq ċerti affarijiet ma kien jinbidel xejn. Qed tifhem? Ġifieri inbidlu ċerti affarijiet għax kont kritiku. Ekku. Jekk ma tkunx kritiku, min titħolx fil-politika jekk mhux ħadd kritika, nkella qatt ma jitranġaw l-affarijiet. L-Unjoni Ewropea tikollha din il-konfidenza fiha nfisha fil-proġett tagħha li tista' tkompli tiġġedded u tisma' l-kritika li tikkonvinċi tajjeb lill-oħrajn. Ekku. Jina stajt għad-sindku, per eżempju, għalek nħobb inqabbel għax jina għandi l-esperjenza, stajt noqgħod kwiet u ma nagħmel xejn. I mean, ma kienx jgħidu forsi sindku tajjeb għax ħallejt l-affarijiet jiġru u anke hemmhekk. Għax ma sax il-karriera tiegħek nagħmel hemmhekk jekk inkun qiegħed hemm. Fimt ma sax inwieħed xejn għax tittara x'ħadd sib ma' wiċċek imbagħad. Mela, nitkellem ma' ħafna nies li jgħidu li isma' ma jiena Konrad Malta rridu mhux Brussell. Però X'taħseb dwarha? Ara, huwa step kif għad qabel. Huwa l-unika mod sfortunatament li jien nista' nagħmel pass il qudiem. Biex jekk jiena noħroġ indipendenti għall-elezzjoni ġenerali. Għajdli inti, x'inhu ma' chances. L-unika ċans li għandi biex jiena nimxi l qudiem tajjeb huwa dil-elezzjoni li ġejja. L-unika ċans. Meta tajt timxi l qudiem xi vuol dir eżatt li jkollok iktar impatt fuq li jien nista' nbiddel ċerti affarijiet ikolli saħħaw. Minn sint kun nista' hemm eżempju ċar. Għandi kollox les biex dak il-ġnien nista' nibdih. Stajt nibdih sena ilu dak il-ġnien. Għax hemm deċiżjonijiet ta' ċertu nies li għandhom il-power, ma għamilt xejn. Jekk jiena nibqa' f'dil-pożizzjoni. Għalfejn ma għamilt xejn kif wieħed żomm. Għax il-lens ma tawniex il-go ahead biex nagħmlu. Sena sħiħa mill-kawża tal-qorti dan il-proġett ilu li suppost sar sentejn tlieta ilu. Hemm kollox lest ġifieri minn 3 snin ilu. Issa jiena kelli nagħmel dak il-proċeduri legali tajjeb irbaħt il-kawża u rbaħt l-appell u mill-appell 26 April tas-sena l-oħra, sal-lum ma smajt assolutament xejn. Imma jiena nsarraħlhom rashom il daw in-nies li jiena xorta ħanibqgħu, ġifieri jiena ħanitkellem fuq l-affarijiet li jiġru u li jiġru hemm. Dak hu sabiħ li tkun politiku tajjeb jiena. Fuq ta' Manuel Island jien spjegajt kollox bil-lej sa żedd x'kienet jiġri. Ġifieri ma bqajx ngħidu x'irridu park hemmhekk jekk hemm kuntratt, qed nispjega li hemm kuntratt. Sam billi noqgħod nitħaq bin-nies ngħidulhom jien irridu park xorta ma interessanix hemm mhux m'hemmx irridu park. U ma kont nirranġa xejn li kien hemm, kont inkun qed nitħaq bin-nies. La darba titla' jekk titla'. Int malim grupp. Ngħidlek il-verità. Malim grupp politiku beħsiebek. Attendurhom kollha. Il-xewqa tiegħi u li nibqa' indipendenti anki hemm. Ma diffiċli u ħafna stija. Hemm xi 7 jew 8 minnhom indipendenti. Non anskri le żdiedu ta' le l-aħħar li għamilt naqra riċerka dwar non anskri żdiedu naqra. Però inti mbagħad għandek is-7 gruppi u xek, 7 gruppi. U mbagħad fis-7 gruppi hemm il-partiti. Aħna l-unika pajjiż li qegħdin fit-tnej biss. L-unika pajjiż fl-Ewropa li qegħdin f'ġiex blocks. M'hemmx ieħor. Xejn ġdid, ebda sorpriżi. Allora inti. Ma dak jirrifletti x'inhu għaddej fil-pajjiż. Din aħna il-problema ta' il-binarju normali. Imma hemm pereżempju meta tkellimt ma' Sandra għalt li Greens Kassola nasbu kol ma' Greens se joħroġ. Inti hemm blok li tħoss li partit partikolari li jenfasizza fuq il-valuri. Jiena nħoss. Tajjeb, il-valuri qed imorru l-baħar. U l-iktar wieħed li laqatni, verità. Minnhom għax nemmen li bil-valuri inti l-iktar ma x'inhu ma tal-valuri? Il-valuri tas-sewwa biex niftehmu. Il-valuri tas-sewwa. U valuri nsara u valuri tas-sewwa. European Conservatives and Reformists. Le. Mux li jem Meloni, il-president tagħhom daw. Mbagħad hemm dawk Identity and Democracy li huma wkoll qrib tagħhom. Le, laqqas. Ok, mela mbagħad New Europe jista' jkun. Nali għada. Li huma Alliance of Liberals and Democrats for Europe. Mela għal min forsi mhuwiex daqshekk m'għandux daqshekk għarfien ta' kif jaħdem il-Parlament. Il-Parlament jaħdem dan il-mod li inti għandek f'dan il-każ, f'dan il-moment, 7 gruppi politiċi. Fih dan kull grupp politiku inti jista' jkollok partit wieħed jew aktar. Per eżempju l-IPP huma partit wieħed, minn għalija l-SND ukoll partit wieħed. Imma mbagħad għandek pereżempju l-Greens li huma xi 2 jew 3 jidher li speċjal. U hekk taħdem 4. Ġifieri inti bħalissa għadek speċjal qed tomot jekk hux se tkun non anskri. Għax ovvjament jekk inti nixtieq non anskri. Ix-xogħol tiegħek hija non anskri. Għalfejn ma dik ix-xewqa? Biex ma nkun marbut ma' xejn, inti
jekk tidħol f'partit u mbagħad tittara x'ismu tagħhom. Ġifieri inti ma tistax ġo partit u tgħidlu sma' jiena rritek jew irritek, taf kif? Ġifieri jekk jien xi ħaġa ma toġobnix, se jkun hemm mixu partikolari li ma naqbilx mal-partit, ikolli nitlaq. Le, jena jidirli illi l-aħħar darba konta t-kelmna għal-kassola divuha. Għalli speċta għaxu per eżempju għandu xġilixu tal-abort. Eżatt. Issa, jista jidħol, t-tir tiegħu li jidħol mal-Greens. Sewwa. Bit-tir, bl-arranġament minn qabel illi jisma' nifirmaw agreement li fuq l-abort mhux magħkom. Sewa, affarijiet of conscience. Jista' jsir hekk? Ma nafx hekk hux il-partit kollha jagħmluha, imma għalli l-Greens għandhom din l-istorja li huma naqra iktar flessibbli. Ma nafx. Għax in-non-unscree il-problema tagħhom hija li speċa kif inhom qasam il-Parlament jiffavorixxa ħafna l-partiti dik hija l-verità. Jieħdu ħafna iktar flus, ħafna iktar ħin biex jitkellmu, eċetera, Ma m'għandix tkun hekk. Dik xi ħaġa li wieħed jista' jġiegħed pereżempju. Għaliex m'għandix biddilha di? Jekk ma tagħmilx sens. Kun parti mill-kumbattimenti għal. Mhux hekk. Jiena qed nirrappreżenta n-nies daqs kemm qed tirrappreżenta bniedem ġo partit. Ġifieri jekk kien nkun fil-Parlament Malti għall-argument indipendenti. Ġifieri ikolli xi nuqqas għax hekk inti titlu gwaljanza s'għamilha f'kull imkien. Mhux fejn jaqbel lilek biss mhux hekk imma. Le, ma nafx eżatt l-intop li wieħed isib. Wieħed li naf fiċ-ċert li speċa tkun diffiċli ħafna hija li pereżempju jekk meta tkun non-unscreen, naħseb qasem non-unscreen wieħed li jmexxi pereżempju kumitat. Ma dik m'għandix tkun laqqas. Għax kif taħdem il-kumitat qiegħda li inti bażament biex tispiċċa ċer ta' kumitat jew fil-kumitat ħajvvota l-Parlament. Sewwa. Allora, inti peress li m'għandekx għanla ħbib, essaċ, m'għandekx fakin il-grupp tiegħek biex jivvutalek, jew biex jagħmellek il-lobbying isma' aħna ħantuk il-kumitat fuq il-karozzi, inti imma tina l-kumitat fuq iż-żrinċijiet ta'. Jekk jagħmlu search fuqi u jaraw x'għamil tajdu, ħjar intu kumitat Imma, insomma, xaġa li għadek taħseb forsi il-qoddim jekk tiffinalizza. Zomna informati. Tinsiex issa għanna dibattitu ieħor, ġej. Mela sa dak id-dibattitu. Mbagħad insomma ninformaw n-nies naqra iktar tard. Ukoll, mela, xi ħaġa li kienet dejjem il-kavalju d-battalja tiegħek kienet ovvjament l-ambjent. Naf li diġà tħaddidna ħafna fuq l-ambjent tul dan il-podcast, hemm xi ħaġa li tixtieq iżid ma' kif kieku tiżvolġi l-missjoni tiegħek għat-titjib tal-ambjent Malti ġewwa l-Ewropa? Ara, number one, l-Ewropa tagħmel xi skoss miri. Tajjeb għandek il-Green Deal, għandek skema oħra li trid inti iddaħħal ċertu ammont ta' natura fil-pajjiż, għandna problema kbira. Across the board. Sa, aħna naħseb l-iktar pajis li għanna problema. Aħna l-iktar pajis, mux fl-Europa, sa, fid-dinja li għanna toroq vizavi l-art li għanna. Fid-dinja number one aħna. Ejwa, xibta fl-istatistika. Xejna l-ewel, demmel u għadem. Issa, li għet namlu aħna, għet nżidu t-toroq. Għet tifem, minn flok nżidu l-spazji miftuħa. Tajjeb, u għet nżidu l-karozzi. Meta għanna di problema kollha ġifiri. Mela ħna l-iktar pajis fid-dinja li għanna toroq vizavi l-art li għanna. Ġifiri il-footprint ta' toroq jek tamela mal-art li għanna fil-pajis, hija l-iktar fid-dinja pala ratio. Sewa. Issa, li qed nagħmlu aħna, minn flok nindirizzaw dik il-problema, qed nżidu l-karozzi. Biex dil problema tkompli tikbar nkomplu nżidu t-toroq. Tagħmel sens di? Ġifieri dika hija regola number one. U naħseb jiena l-ikbar ajsor u l-ikbar chaos li hawn fil-pajjiż qed toħloqhom il-karozzi. Il-mod li nġestixxu. Kienu jkejlu l-ekonomija l-ġieħna biż-żieda ta' karozzi, tista' timmaġina di. U li f'60 sena indipendenti qatt tajjeb qatt ma tkellimna fuq trasport. Qatt. Jiena meta kont tifel jien issa da 40 sena ilu. Konna 20 sena indipendenti. Qatt ma kont smajt ġi tal-linja qed taħdem dak iż-żmien. Konnu pjaċir naqbad tal-linja noqgħod driver hemm u nara jsuq. Fimt, imma llum naqas timmaġina. Fimt, u tal-linja, kont taqbad tal-linja, kont taf li ħatasal fil-ħin il-belt tal-argument kien ikollok appuntament, illum ma tistax tagħmilha di. Għax ikun hemm U allura inti speċa kif minn fejn taqbad din il-problema? Dik li tkun Brussell, inti step one x'ħatkun għalik? Ħanajdlek. Jekk taqbad il-problemi kollha li joħolqu l-karozzi, tajjeb, u tindirizza dik, tindirizza ħafna mill-problemi li hawn fil-pajjiż. Tajjeb, one. Issa, hemm miri kbar fl-Ewropa, daħ fil-Green Deal, dek jagħmlu
agreement daw, bil-fors timxi miegħu. Ġifieri aħna biex niġu carbon neutral sa 2050, daw l-affarijiet nindirizzawhom kollha. Ma nistax naqbdu aħna u ma nagħtux kasom dal-affarijiet ta'. Issa, il-problema tagħna għax imbagħad meta jitkellmu fuq daffarijiet kif jitkellmu. Defense, iddefendi, ma nġibu deroga fuq dik, deroga fuq dik, deroga fuq dik, mentri kif indirizzajnihom qabel dal-affarijiet. Anke kemm ili jemien għax ili nitkellem fuq dal-affarijiet. Fimt, kieku bdejni 10 snin ilu dal-affarijiet, kieku qegħdin tajjeb għax aħna tinsiex aħna pajjiż żgħir. Jiġifieri f'pajjiż żgħir inti, id-deċiżjonijiet huma daqsxejn jaħfef. U nasba li kif ippuntajt li difettiħor ta' demokrazija, għax dawn huma jiena perswas daw qed jgħidu hija sa 2050 mhux se nkun hawn. Mhux oħra dik, aħna qatt ma pjanajna f'dal pajjiż. Qatt ma pjanajna. Naħseb il-local plans kienu l-unika pjan ukoll kien fażull għax illum xorta qed jagħmlu li jridu. Qed tifhem x'inhi? Jekk ma tippjanax pajjiż, tajjeb inti tippjana Singapore għalfejn huwa pajjiż li kellu suċċess. Kemm ekonomikament, kemm jekk tmur hemm indafa kbira għalfej. Għax daw jippjanaw 25 years ahead dejjem. Allura inti taf fejn tittasal għandek il-linja fejn tittasal. Issa kif tasal imbagħad taġġusta biex tasal hemm imma tkun taf fejn tittasal. Aħna xi ħadd jista' jgħidlek fejn naslu fejn ħanaslu f'dal-pajjiż ma naħsibx. Assolutament le, l-ebda miż-żewġ partiti ġifieri vera diffiċli li jkun insaqsi naħseb kwalunkwe mexxej ta' żewġ partiti. Isma' il-pjan ekonomiku għal 10 snin li ġejjin x'inhu? Il-pjan għall-ambjent għal 10 snin li ġejjin. L-importanti nagħmlu tkabbir. Ma tkabbir mill-lum għal hemm prezzu fuq il-tkabbir. Qed l-kost ara x'qed inħallsu, xi stress qed inħallsu aħna biex sarda tkabbir biex imbagħad tara xeba ħela ta' flus. I mean, għalfej qed imbagħtu dat tkabbir fl-aħħar mill-aħħar ħafna nies qed jagħmlu sagrifiċċji minn dat tkabbir li toqgħod inti l-isptar għall-argument għandek kjujiet kbar. U għandna l-infrastruttura tal-pajjiż mhix tiflaħ għal dat tkabbir. Il-verità, l-elettriku bdew jisplodu l-ġonot kollha taħt l-art minħabba sħana qalu. Fimt, ma dak minħabba l-konsum. Jekk inti l-gżira kellek 1000 unit, tajjeb, illum għandek 4000 unit, ġifieri ara kemm qed jiġbed kemm għandek iktar geezers, kemm għandek iktar ACs għaddejjin, is-sħana dejjem tikber. Fimt, ġifieri l-infrastruttura mhux qed tlaħħaq. Fimt, għan ispiċċaw morru l-bahar f'dal affarijiet ta' ma għat tukas, l-importanti li nisimgħu dil kelma tkabbir ekonomiku u n-nies għandhom il-flus fil-but. I mean, mhux dawk biss tittara. Mhux hekk. Tittara l-futur ta' tfal, jiena meta kont tifel jien. Kont imur il-ġnien waħedna hemm kien iktar libertà. Illum x'libertà għandhom in-nies? X'libertà għandhom? Ma ħana f'dat tifel tiegħi jmur waħdu fil-ġnien hemm. Ma tafdaħx kulħadd naħseb. Fimt, hekk wieħed joqgħod jirrifletti. Jenduna u le mux sejrin tajjeb. Enut li nqod ngħidu x'inhu tkabbir ekonomiku, bravu. Imma x'qed inħallsu għalih? Il-tkabbir ekonomiku f'għamilna ħahna ma minixxi ma hemmx għalfejn tkun xi esperfej. Tifhem li l-opportunity cost kien dawn l-affarijiet kollha li huma uġġeħ ras għalina jekk l-ambjent u l-mental health u t-traffiku u l-frustrazzjoni kollha. Ħudhom fin-1980. Qabad in-nies kollha. U għarek kemm xaħat minnhom kurt jiġi fil-żmien tal-lum. Wieħed ngħidlek jien. Wieħed issa dak iż-żmien ma kellna xejn. X'kenna aħna? Imma ċert li konna iktar kuntenti dak iż-żmien mill-lum. Allura xi ħażejna tiġri hu. Jaħseb għajr forsi l-mediċina u l-informatika. Anke tqum filgħodu. Għamilna żmien aħna nqogħdu bir-żabbuġa minna sena. Li bir-żabbuġa biex immur l-iskola ta' Sliema, xorta kienet komda. Mara mill-lum bil-karozza x'għad ngħidu b'tal-linja dak iż-żmien konna mmorru, konna neqfu l-Marsa naqbdu għal ta' Sliema u missieri kien jerġa' jmur lura x'kien jaħdem il-Marsa dak iż-żmien. Fimt? Ukoll kienet komda, mura mill-lum tal-linja minn bir-żabbuġa semmek u da. Ma tagħmilix. Fimt? Bil-kejos piż kbir hemmu. Piż kbir issa fuq l-infrastruttura u anke hija kaotika kif qed ngħixu aħna. Fimt? Ġifieri daw il-miri anki tal-Green Deal huma importanti għal pajjiż għax u bik fil-Parlament kif ħaners u iktar qrib dawk il-miri. Bil-fors jiena nispjegahom in-nies u. Bil-Green Deal ġiri smajt xi 100%. 100% mela. Parti mill-kampanja edukazzjonali kważi. 100% dak il pjaċir tiegħi li nwassal il-messaġġ hawnhekk nagħmel platform tajjeb rid tagħmel anki bil-kunsill pereżempju. Fimt dil-biċċa xogħol u kont nispjega x'jiena f'kull ma għamilt nispjegajtulhom x'qed nagħmel ma nagħmilx aħseb wara minn hemmhekk li għandek inti platformi kbar u l-messaġġ tista' twasslu ħafna aħjar.
Grazzi tal-li t-segwu t-taħdida tiegħi fl-imkien ma' Konrad Borċ Manxe. Infakkar li jom numru ta' azjendi illi li l-najtuna daqqatit sabiex ġimgħa wara ġimgħa nkun nistgħu nkomplu ntukom dan il-kontenut li huwa parti minn proġett tant tal-qalbna u tant nippruvaw nagħtu l-aqwa servizz li nistaw fil-qasam tal-medja Maltija. Dawn l-azzjendi huma il-Browns li jipprovdu l-Gut Health, il-Maple li jipprovdu s-Sourdough, l-CRM li magħhom għamilna dak id-dokumentarju dwar l-Unjoni Ewropea, grazzi l-ESS, Apex Media, kif ukoll il-Garmin, eCabs, Kotriko Stretta, kif ukoll il-Go li magħhom nagħmlu il-każin fuq Talkers Channel 100, grazzi Derek Meets, kif ukoll Wellbees li nfakkar għadhom kif niedu il-website tagħhom wellbees.mt li hija website effiċjenti immens illi niggarantixxi se tiffaċilitalkom ħajjitkom ma nafx eżatt kif ħanikwantifikawha imma ħafna. Ħajjitkom ħasir ħafna iktar sempliċi la darba tinnavigaw li wellbees.mt u tablu użu minn dan is-sit illi verament ħajfaċilita il-mod illi tixru l-affarijiet li għandkom bżonn. Apparti li wkoll il-Wellbees għandhom cashback scheme li hija tajjeb ħafna. Patreon.com/John Mallija. Ma nafx għalfejn ħokni bnieħri. Who knows? Artlaqna sa Junu Konrad. Mela, għawek ġulin tal-għalġaġ fuq l-screen naħseb biex nal u dan il-kapitlu. The European Climate Law sets a legally binding target of net zero greenhouse gas emissions by 2050. Uħanaqbat u najdan kun skiet u ċarfu għadi. Jekk dan il-pajis jiddeċidi li jiġi jitnejjek fil-prezent, l-unika ħaġa li għet jgħamil ħajkun għet jabbi u jgħaxa vera krudili fuq it-faltana. Jekk kemm nħobbu tfal u tfal futuru minn 297. Realment, meta niġu għal-fatti, meta niġu għal-si u no, u meta niznu ġenwinament l-affarijiet. Vera ħobbu tfal? Naraw, bux bil-paroli, blazzjoni, sa naraw. Mela, the EU institutions and the member states are bound to take the necessary measures at EU and national level to meet the target, taking into account the importance of promoting fairness and solidarity among member states. Mela, parti oħra mill-pjattaforma tiegħek, għasna fjek parti mill-pjattaforma tiegħek, però hija żgur xi ħaġa li tinkwita ħafna l-Maltin. Fil-fatt hija l-iktar ħaġa li tinkwita l-Maltin li hija l-immigrazzjoni. Meta l-Eurobarometer jistaqsi lill-Maltin isma' din il-kampanja Ewropea fuq xiex l-iktar tixtiequ li jibbażaw għall-MPs tagħkom jew il-kandidati għall-MPs. Number one hija migration and asylum. Mill-ħsibijiet ġenerali tiegħek kumba speċjalment nibdew narblu affarijiet. L-ewwel net, wieħed jiddistingwi bejn l-immigrazzjoni li qed nitkellmu fuqha tal-ażil u l-immigrazzjoni li qed inġibu biex nissostanzjaw l-ekonomija tagħna. Dik hija d-differenza kompleta. Jiġifieri, tal-ażil pereżempju dis-sena meta jruħġew li huma ftit compared kemm kienu jiġu qabel, tajjeb, issa kemm qed jiġu nies mill-Asja biex jaħdmu f'Malta u eluf kbar. U jiena naħseb il-poplu mhux qed jifhem id-differenza bejn daw it-tnejn. Tajjeb, issa it-kabbir ekonomiku ta' Malta tajjeb ibbażat fuq dan l-influss li ġej mill-Asja m'għandi xejn kontrihom tax ġabu fuq il-Malta Today li tkellimt bħal wieħed minnhom. Jiena anzi meta nirkeb taxi nispiċċa f'konverzazzjoni magħhom vera nies ħelwin, edukati, fimt, imma il-pis tagħhom fuq il-pajjiż huwa enormi. Il-pajjiż ma kienx lest biex jidħlu daw in-nies kollha f'daqqa tajjeb ġo pajjiżna, u spiċċajna il-Maltin f'ħafna xogħlijiet. Jiena jkellmuni taxi drivers, pereżempju, Maltin, ħafna minn daħ ħadulhom x-xogħol il-verità. Għax dan għandek 5,000 taxi, għajdli inti wieħed Malti daw jirnexxilhom l-Indjani. Fimt, għax daw joqogħdu 10 ġo post, jekk għandhom 1,000 euro kera fix-xahar ħalsu 100 euro kull wieħed biex joqogħdu biss, jista' Malti jikkompeti magħhom da meta irtiħallas jollon. Jew iħallas il-kera u. Lert, għal-standard of living tiegħu bl-unika mod li jista' jikkompeti. Sa dej qed nitkellem lek fuq xogħol partikolari wieħed. Ma ħadd ma jgħidhom dal-affarijiet, jiena nifhimhom il-Maltinu. Da qed jikkompeti ma' daw in-nies li fil-standard of living tagħhom mhux bħal daw għax daw joqogħdu 10 f'appartament. Il-flus li jaqalaw jibatuhom il-maġġoranza tagħhom barra, ġifieri il-pajjiż. Fimt, qed iħallasom daw għall-argument qed jieħdu paga ma tibatuha barra, ġifieri. Vantaġġi partikolari mhux qed jieħdu kbar, fimt?
Is-suq tal-kiri jieħu vantaġġ kbar, però. Is-suq ħanajlek, is-suq tal-kiri bir-rispett kollu li kulħadd. Huwa li fotta il-pajjiż. Anki restorant għaliex huwa għal-ikel, mhux bil-fors. Jekk inti restorant biex tikri il-proprjetà għandek 100 euro, 200 euro, 300 euro kuljum. Bil-fors titolli l-platti. Mhux hekk. Fimt, ġifieri minn hemmhekk ġej kollox, mill-prezz tal-proprjetà. Din nitkellimha ħafna ma' ristoranti jżedu l-kirja vera salbithom isra. Mhux hekk. Ma jiena nitkellem anke businessman fil-Gżira u wieħed partikolari tat-Terkiġ marġu ħanu żgħar l x'fettillek kien ibbieħ għalli qed jolli l-kera noqgħod naħdem għalih jien. Għandu raġun hu da. Għalli preferi bħanu żgħar kera naffejqijat u għalmenu għandi biżżejjed biex niekol mhux naħdem għal min qed jikrili. U jien noqgħod b'xejn. Jidher li 74% ta' suq tal-kiri huwa nies ta' third country nationals li huma li qed jikru 74%. Li kieku dawn jitilqu mill-ekonomija ma tiegħi kollha sa kollox. Le ma daqshekk huma ċentrali għall-ekonomija. Irid ikun hemm kontroll. Aħna f'Malta stajna kontroll fuq xiex? Fuq kemm iġġib nies. Fuq l-ekonomija kif suppost. Daw fetħu l-bibien u ġibu l-barra u ma naraw fejn ippostjawhom. Għalhekk imbagħad hemm naqas il-competition bejniethom għax inti għandek supply enormi tagħhom daw in-nies. Qed tifhem? U l-Ewropa x'issa tagħmel f'dan il-każ? Fimni l-Ewropa jekk hawnhekk jiddeċidu li jibqgħu jdaħlu n-nies ma tantx tista' tagħmel xi oġġetti kbar li tista' twassal il-messaġġ biex in-nies jifhmux qed jiġri għax daħat ma tispjegahom kif qed ngħidhom jien l-affarijiet nimmaġina jien. Qatt ma smajthom għalmenu. Kon nismaħa ħafna din narrattiva ta' qed tara daħluna fl-Ewropa la kif spiċċajna. M'għandix taqsam l-Ewropa. Kif qegħdin barra mill-Ewropa l-Indjani nistgħu jġibuhom xorta. Aħna konna nibżaw għax kien hemm li jiġu l-isqallin jaħdunna x-xogħol kollu. Fl-Ewropa jekk tiftakar tajjeb fl-antika kienet narrattiva. Ekku. Ġifieri dawn mhux qed jiġux qegħdin fl-Ewropa, żgur li le. Imma b'xi mod reġgħet qabdet din narrattiva u din narrattiva biex taljana lin-nies għax l-Ewropej tal-Pakistan mhix il-verità. Qed tifhem. Ġifieri m'għandi xejn kontri jon nerġa' ngħidha f'daw in-nies imma il-pajjiż inbidillu wiċċu l-pajjiż fil-verità. Il-Gżira pereżempju impakkjata bihom. M'għandi xejn kontrihom, għajmin kollha jselmu li fil-ħodu, għajmin ma jdejqonix. Imma tittara inti l-importanti pajjiż x'inhu? L-identità tiegħu li inti żżomm kif taqbad tajt. ċertu identità li meta jiġi xi ħadd iżurek turist. Fadallek xi ħaġa Maltija, jekk timmur timxi l-Gżira l-argument tajtaw fejqiegħed New York għax nazzjonalitajiet kollha hemm. Il-metropolitanizmu però anke pereżempju Londra jekk tmur Londra. Ma esaġeratu, aħna tinsix pajjiż żgħir. Pajjiż żgħir, aħna mhux Londra l-Ingilterra jekk tmur ġu ċerti postijiet ħassib Ingliżi biss, u dak l-ambjent għandek fejn tmur, Malta m'għandek xu. Londra, jagħmel sena ngħix Londra, darba minnhom insomma ntlift x'imkien Shoreditch jew xi ħaġa u rrid tinsib dal-pub insomma u mort fuq wieħed u għatlu sorry which way to msejt kien jismu l-pub. Li kellimni Ingliż lura ħadd qata'. Għattina l-fejt noħqata għal-qaħba. Għax emmek tant kien hemm l-Albaniżi u mill-Polonja u Niġerjani imħalta ħafna. Id-differenza naħseb li primarja li nara bejnietna u l-Ingilterra li inti meta timxi inna fil-Mall pereżempju jew timxi Victoria jew timxi daw il-postijiet preservaw l-arkitettura għada kif kienet fl-epoka meta ngħidu l-Ingilterra kienet l-isbaħ u l-iktar glorjuża. Kellek u għandek għatem ħafna xorta tinħas dik l-identità u dik il-fibra minkejja isom in-nies li daħlu fil-metropolis ta' Londra isom iż-żewġu ma' dik l-identità, isom daħlu fija. Integraw. Għaw Malta isu aħna ma bżajna xej għall-identità tagħna, ġifieri waqqaw it-townhouse biex nagħmluha blokka. Diġà bil-minus bdejna. Mbagħad għandek iżid magħha li ġejjin ħafna kulturi differenti, meta inti m'għandekx ma tippreġġax l-identità tiegħek u qed tiddaħħal kulturi differenti, bħalissa jiena nħoss li aħna pjuttost pajjiż mingħajr identità. U hija riflessa ħafna anke fil-partit, il-partit huma bla identità wkoll. U mhux kwistjoni ta' razziżmu di. Le, kwistjoni ta' razziżmu, ġifieri min qed jgħid li jiena razzist assolutament m'għandux idea ta' x'qed jgħid. Xi minni razzist xejn, jiena nħobb il-kulħadd I mean, però li huwa pis fuq il-pajjiż hija realtà di, hija realtà.
Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dual plug-in switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak kollu li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom li mrieħel jew inkella fuq iss.com.mt. Jekk ikoll insaqsik x'għandu jsir għax inti qed mela, inti qed issemmi isu numru ta' affarijiet li qed tarhom problematiċi. Waħda hija li isa l-kultura Maltija u allura l-identità li jien qed ngħid kienet diġà naqra medda. Issa isu għaw ħafna kulturi oħrajn ġodda illi iktar u iktar spiex aħna konfużi isma' l-Malti xinu minnu u dik qed tikkawża ċertu ansjetà. U mbagħad għandek il-problema l-oħra ta' l-influss fuq l-infrastruttura, qed qed inti b'sptarijiet, il-karozzi, l-elettriku li għad-dawl, eċetera, eċetera. Min fejn tibda kieku inti? Ara, għandna ti eżempju żgħir ukoll, ħanżit ma li kont qed ngħid qabel Gżira il-primary school tagħna, tajjeb, fejn jmorru tfal tiegħi wkoll, hemm kull nazzjonalità. Però jmorru tajjeb ħafna tfal. Ġifieri jien m'iniex kontra li jkun hawn. L-ammont huwa kbir, iż-żejjed, mhux li jkun hawn ħafna nazzjonalitajiet. Ġifieri l-iskola vera morru tajjeb it-tfal bejniethom. Ġifieri fil-klassi tat-tifla u tat-tifel hemm kull nazzjonalità. Kollha jafuni meta mmur ġilqawni kollha, taf xirrid ngħid ġifieri l-ammont huwa kbir, l-infrastruttura ma tifilħux. Taf kif uġġu sara f'daqqa, tinsiex. Londra ma naħsibx li marru xi 50,000 Pakistani plus li huwa pajjiż kbir. Ġifieri Londra ma nafx kemm il-miljun hemm. Ġifieri jekk imorru 5,000 ħajjintilfu. Hawnhekk peress li pajjiż żgħir u għandek dak l-influss f'daqqa ħajjidru kull imkien. Fimt ġifieri tħoss il-piż f'daqqa inti? Ma nafx, nissuspetta li Londra kien hemm iktar pjanar fiha l-affari. Hekk nimmaġina ma taqbax tmur l-Ingilterra u taqbad u tidħolu bħala hekk. Meta tħares lejn l-Awstralja pereżempju. L-Awstralja mhux oħra, l-Awstralja. Biex tidħol pajjiż enormi, l-Awstralja huwa kontinent waħdu enormi, l-ikbar gżira aħna waħda mill-iżgħar Malta. U l-Awstralja l-ikbar gżira li tliegħu fid-dinja, fimt? Hemmhekk biex tidħol b'sens. Ġifieri jgħidu isma' għandna bżonn 1000 carer, għandna bżonn 1000 mastru taxxa. U jidħlu dawk l-1000 mastru taxxa. Mhux bil-maqlub, inġibek hawn. U mbagħad nara fejn san il-plejsjak. Mhux hekk hu. U mbagħad iħadmuhom f'restorants met inti il-prodott tiegħek huwa bbażat għat-turist fuq x'tipprovdi u mbagħad titfa' bniedem li laqas għandu idea u taqgħod daw fejn ġejt. Qed tifhem, ġifieri anki hemmhekk hu. Anki fejn jidħol edukazzjoni, pereżempju, dawn messhom min tħaddem f'ċertu xogħol, inti tkun ċert li daw kapaċi jagħmluh. Apparti jistgħu weġġew jekk jitfgħu fil-kostruzzjoni bħalma ġara miskin dak l-Albaniż. Aħna għandna l-metodu tagħna kif nibnu, ġifieri ma sax taqbad bniedem inti twadbu fuq il-lan tax-xogħol u tħalli ħarrasu għax da ma jafx li travu mqabbad semmek jekk isser taħtu ħajaqa kollox, ma nafx ġara hemmhekk imma xi żballek bil-fors ta' waqaf. Iżu l-elettorat qed issejjaħ biex l-Ewropa tagħmel xi ħaġa dwar di. Ħanajdlek. L-elettorat l-unika ċans li għandu biex jindirizza l-affarijiet lokali permezz ta' dawn l-elezzjonijiet. Mhux hekk. Hekk qed nara almenu jiena. U mezz. Ġifieri mhux just issues Ewropej. Fimt, ġifieri jiena kien kun hemm hemmhekk, mhux se nitkellem biss fuq x'qed jiġri l-Ewropa, anki fuq issues hawnhekk. Mhux biex nikkritika b'mod kattiv ta' ġifieri biex nikkritika biex jisiru l-affarijiet aħjar. Fil-fatt wieħed mill-konsegwenzi ta' li qed nitkellmu dwaru bħalissa huwa li l-Imperium Ewropa u Norman Lowell huma fil-fatt l-iktar partijiet li mhumiex PNPL li huma l-iktar popolari. Issa Norman Lowell fl-antik kien jitkellem fuq hekk. Però kien jitkellem fuq dawn l-immigranti illegali. L-ikbar pis li għaw fuq il-pajis mumiex l-immigranti illegali u jew irregolari huma l-immigranti li ġabu l-Maltin stess. Which is different. Li l-poplu mhux qed jifhem għadi. Mhumiex illegali l-Indjani u l-Pakistani u l-Bangladeshi li għaw li m'għandi xejn kontrihom nerġa' ngħid, però huwa pis kbir fuq il-pajjiż li dawk li dejqu l-pajjiż issa fuq l-immigranti irregolari għandek storja differenti. Fil-fatt li hu qed tipprova biex tqassam issem pajjiżi mhux qed jaqblu li jkun hemm dal-framework biex kulħadd jieħu kemm jiflaħ jieħu tajjeb għax mhux fair li aħna Taljani jiġu kollha għandna daw. Mhix fair u jekk aħna qegħdin ġew klabb issa jekk hemm it-tajjeb naqsmuh bejnietna kemm il-ħażin naqsmuh bejnietna wkoll.
Qed tifhem? Issa hemm pajjiżi li ma jridux. Ila tingħaddi tal-burden sharing ila tingħaddi ma' xi 20 sena. Qiegħda on the agenda bħalissa fl-EU. Ġifieri għandha tkun li kulħadd jerfa' pace. Però l-Ewropa bħala blokk enormi għandha tidħol. Għandha tara daqsxejn x'qed jiġri f'dak il-pajjiż li minnu qed joħorġu daw in-nies ukoll. Għax ifhimni. Jekk qed jiġu għandna daw qed jiġu minħabba problemi li hemm f'pajjiżhom. Ġifieri jekk li ju jirnexxiela b'ċertu mod tindirizza u titkellem ma' dak il-pajjiż. Komplikati ħafna. Tajjeb li wieħed jiddiskutihom ukoll. Mhux hekk le u bħala blok daqshekk kbir kif qed ngħidu, ġifieri perswas hemm ħafna leverage politiku. Jiena il-fil tiegħi fuq Norman Law u dan nitkellem ħafna ma' nies li huma partikolarment ħaddiema ta' ċertu setturi li huma frustrati ħafna kif ix-xogħlijiet tagħhom evolvew tul l-aħħar snin. Biex one jiena għandi problema b'Norman Law meta speċa momenti fejn tħaddet fuq tfal b'diżabilità, pereżempju, li jekk konna tfal b'diżabilità għandna nagħmlu l-eutanasja spiex, insomma l-eutanasja volontarja. Tili, ġi jessaġ. Ġviri, dik hemmhekk hija linja għalija li ma tinqabis. U nħoss illi l-idea li Norman Law kellu raġun hija żbaljata. Norman Law it-teżi tiegħu kien jibbaża fuq żewġ punti ċentrali. One, il-Konvenzjoni ta' Ġeniva u tuli aħna Kristjani. Mela l-Konvenzjoni ta' Ġeniva għax aħna parti speċjali mid-dinja żviluppata Ewropea tisforzana min qed tfittex ażil. Irridu nilqgħuh. Sewa, u jekk aħna ħankunu nibqgħu konsonanti magħha di ħanintlew bin-nies li qed ifittxu l-ażil. Tu għax aħna Kristjani u speċa nadru l-batut, eccetera, ħan nispleċċaw indaħlu l-kulħadd sa ma tispiċċa l-identità tagħna tisfuma fix-xejn. Dawk iż-żewġ raġunijiet li jew dawk iż-żewġ ħsibijiet li ħaseb ħajwaslu għal l-identità Malti għadin qeret fil-verità ma seħħewx. Li seħħu huwa li kien hemm xi ħadd il-Jobs Plus u dat deċida kif ħankabru għad l-ossi ekonomija, bro. Mhux qallu cheap labor ġib, issa naraw. Li hija differenti ħafna. Issa x'qed jiġri, in-nies inkazzati kif qed tajt int, in-nies irrabjati u qisu l-ewwel huwa il-personifikazzjoni ta' din ir-rabja li isma' da il-barranin kisru kull ma, eċetera. Li nsejt minn kont smajt jitkellem Vitali Klitschko li huwa boxer Ukren jgħidlek l-ar ħaġa li tista' tagħmel biex issolvi problema u huwa kienet jitkellem fuq il-boxing għal li tkun irrabjat. L-aqwa mod huwa illi kollok xatt pragmatiku ħares li l-problema bħala oġġett kważi mekkaniku bl-inġinerija u toħroġ l-aħjar. Għandek messaġġ għal nies li qed jaħsbu ħajvutaw l-ewwel biex forsi tipperswadihom li inti. Jiena il-messaġġ tiegħi jkun li bniedem għandu jiżen u jisma' kollox. U ma jivvotax għax huwa hekk. Tajjeb, l-ewwel irridu nikkonvinċu aħna biex in-nies jivvotaw at the first place għax hemm ħafna nies ma jridu jafu bħadd u nara ċertu kummenti li n-nies ma jridu jafu b'xejn għax qataw qalbhom. Minn pajjiżek jekk inti għadek toqgħotaw, qatt m'għandek tagħta qalbek. Anzi, jekk inti tħossok diżillusa għandek tagħmel dik ix-xi ħaġa biex ikollok xi ħadd jirrappreżentak li tħossu qed jirrappreżentak. Sempliċi ħafna. Issa l-ewwel li jgħidu l-istess se jagħmel da. All right, ġejna fi kliemu, issa hemm distinzjoni bej x'kien jgħidu u x'jiġrillu u x'għidu economic migrants. Huma kompletament differenti għax li kieku aħna ma ġibnihom stajna ma nġibuhomx. Mhux hekk. Ġifieri kienet għażla tal-Malti u għamilha ħafna minnhom għamluha biex ikabru l-profitti. Ek biss. Għax kieku aħna ġibna nies tajbin ħafna, konna nollu l-prodott Malti. Tajbin ħafna minn l-Unjoni Ewropea. Fimni, fit-turizmu per eżempju, nipreferi kolli Taljan, Ġermanis, jien jaħdem dan aħna kabbarna s-suq. U l-Malti mhux biżżejjed, però il-Malti, għax imbagħad jgħidu l-Malti ma rridx jagħmel dak il-jobs. Biex tkompli tax-xaqa, jgħidulek hekk. Maġi il-Malti ma jridx jagħmel dak il-jobs, il-Malti ma jridx jagħmel dak il-jobs għal xejn. Jekk tmur l-Italja inti. Nipreferi jkun Taljan jien minn Durbik jekk qiegħed l-Italja mhux hekk. Issa il-Maltin waiters għajdli inti. Anzi mortu restorant ġi Malti kif rajtu ejja fl-aħħar. Fimt, tieħu pjaċir tmur tiekol u jiġi jgħaddik waiter Malti. Laqjat Malta. Qed tifhem anki jispjegalek pereżempju fuq il-history ta' Malta taqbad dik il-parlata żgħira tieħu pjaċir inti milli jiġek Indjan laqas jaf ma jaf xejn qas jitkellem bl-Ingliż ma jkun jaf.
Jena naħseb dik l-esperjenza autentika li għattajt inti ta' turizmu, jena personalment tuġobni ħafna. Iduntuħ prezz. Meta immur. Valur, mux prezz, iduntuħ valur dak il-xol, li għet imis ma' turist. Jo, għal-laqas jek għajkun xaħat li muwiex Malti, jina training serju. Mux jek, eżat, jek t-tizzom, mux da mons t-tħol fama. U l-lum faċ li tħol fama bit-teknoloġija li għaw, ma jibdix jiġuk turist ta' ċertu valur. Għattefem, s-saħna għanna kollu xaw għanna l-istoria bellezza li aħna stess asna prezzawa. Asna prezzawa. U dik li għet jiġrillum, tanġejna nis li nħobbu nikkun smaw. Tanġejna nis li ġastan laqwa li għanna l-flus fil-bot, li madna natu kas xej. Biex nalaq din il-parti, forsi punt interessanti, l-Ingilterra, Londra, kont nitkellem ħafna ma' taxi drivers hemmhekk. U kienu jispjegaw li speċa it-traġit kif tasal biex tkun taxi driver minn dawk ta' il-cabs is-Suwed ta' fl-Imma. Sawa. Dak kienu jagħmlu eżami jgħidu the knowledge tal-laħa waħda. U da the knowledge kien bażikament issa Londra kbira Londra kbira. U hemm ħafna pereżempju postijiet, pereżempju jkollok Hyde Square, Hyde Street, Hyde Mews u daw ikunu kilometri kbar il-bot minn xulxin. U jekk driver propja ta' Londra, jekk tajdlu minna wekker timmur Anchor Square. No problem, sir, ma jiexallek GPS. Londra ikun jafuha blament. Biex inti tiħu l-licenzja, tittamel dal-eżami, għajdu the knowledge. Li l-leġenda tajt li wara tlesti the knowledge, moħħok jespandilek b'xi 1%. Għax intant t-istorja informazzjoni illi ġiri, u jinkon not ma kienx kollix namel, jkun pejb xi joint ekku nara xi taxi driver tistenna, u kon not insaqsih biex Madonni, man, l-arfin kien kbir. Mela, the examination to come London Cabby is possibly the most difficult test in the world, demanding years of study to memorize the labyrinth cities, 25,000 streets, and any business or landmark on them. Ġviri, da anka fucking isma irtimur il-prime mark ta' dik it-triq. Irrid ikun jafu bro dak. U irridu jġedduha, ġifieri l-arfin irridu jġedduha. As GPS and Uber impaired tradition, is there an argument for learning as an end in itself? Allora dik kienet parti mill-esperjenza, parti mill-buzz tiegħi kienet li biex tinkwethom. Le, u l-ispeċanti t-dur maħħom, eżat. Le, u anka sipo bil-lejl, taf kif taqbad taxi, u taf li ħatteħ id-direzzjoni ħajqot id-dur bik, u bat titkellem miegħu fuq l-evoluzzjoni of the city, għax daw ħafna minnhom. Ma kienx ikun hemm ħafna nies li kienu kapaċi jagħmluh dan it-test. Allura daw kienu jkunu nies li jkunu ilhom fil-mestier, li jkunu jraw Londra tinbidel, allura l-konversazzjoni li tista' taqbad magħhom kienu jkunu rikki ħafna. Interessanti. U speċa hija interessanti ħafna speċa li u dik li konet ngħid li Londra hija metropolitana, ġifieri kull nazzjoni li tista' timmaġna qegħdin ġo Londra. Però hemm ċertu artifacts, hemm ċertu ħwejjeġ dwar l-identità li dawk iridu jiġu ma sagrosanti ma tmissomx, għax qed titlef l-identità. Mela ħanabad l-aħħar biċċa ta' din il-konverzazzjoni li huwa il-vot tipo kif beħsiebek li inti tiġielet. Mela inti għandek bżonn kwota ta' madwar 35,000. More or less. Min taħseb li huma l-iktar nies li probabbilment ħajivvotaw il-Konrad Borch-Manche? Ara, jiena nemmen. Iż-żgħażagħ. Jiena nemmen. Iż-żgħażagħ irridu jaraw fi bniedem li huwa forward looking. Taf kif? Jiena bli għamilt għalihom dimt il-verità, għal-futur tagħhom. Fejn missejt miegħu jien fuq affarijiet li ma stajtx immiss magħhom, ovvjament ma stajtx immiss magħhom. Però fuq li missejt magħhom jien, tkellimt għal-futur ta' żgħażagħ tal-lum u ta' tfal tagħhom fil-verità. Ġvina nemmen l-iktar suq tiegħi, l-iktar suq li ma jridux jafu bil-politiċi huma żgħażagħ. Ekku. U hija problema, ġifieri l-università kellna dak id-debate. Is-sala ċertem eżammit kważi vojta kienet. Issa jew tant bella u l-om il-kurrikulum daw fissat, jiena kont l-università sa sentejlu. Jus-sena l-oħra, nasib tiġi. Nis fissati biex jaddu mill-eżamijiet u qatt ma kien ikolli, ma ftit minnhom kien ikolli, ma mal-maġġoranza qatt ma kien ikolli diskussjonijiet fuq
x'inhu għaddej u fuq affarijiet legali pereżempju daw jitalmu bl-ammet, marru għall-eżami. U jgħaddu, fint ma kienx hemm dik il-kritika, jien kont nikkritikohom pereżempju l-lecturers tal-familja. Jienu l-bib tiegħi għadna kif żorna Brussell biex nagħmlu dokumentarju dwar l-Unjoni Ewropea. Tant ħadna baż li għamilna 3. Żur il-ħolqa fid-deskrizzjoni sabiex anka inti issir taf iktar dwar l-Unjoni. Jien kont nikkritikuhom il-lecturer stess. Għabber ma kont tajjin stess. Ġifieri naf x'inhu importanti għat-tfal, imma l-istudenti l-oħra kienu jibżaw jagħmlu dik il-kritika. Għalfej xi pattilek fl-eżami hekk jirraġunaw. Għadek tirrifletti anke fuq kif jirraġunaw fuq il-pajjiż. X'se tagħmel biex biddilha, ma għax ovvjament inti iddeċidejt li jekk dak huwa target audience tiegħek. Nassum li għandek strateġija biex dik it-target audience tistimula biex tidduna isma' trid tipparteċipa tafi għad il-biċċa. Il-Junior College kien hemm iktar, kien hemm mhux debate kienet, konna xi 5 tal-PN u tal-PL, kien hemm xi simgħu Sandra, jiena, u kien hemm xi ħadd minn tal-Volt, u għamlu gruppi. U aħna bdejna mmorru minn grupp għal ieħor. Fimt? U kif bdejt nitkellem u bdejt ngħidilhom x'għamilt. Kien hemm min kien jaf bija u kien hemm min le, u konvinċejt ħafna minnhom. Jiġifieri, dew jarawni li jiena wieħed minnhom ma kontx tirat jew x'naf jien, ġifieri għedtilhom għajdu li x'taħsbu jista' jagħmel bidla. Eżatt. Ġifieri nappella li jiena għalmenu hekk ħassejtni hemmhekk. Min kien vera interessat kien hemm min qiegħed hemmhekk biex jimla s-siġġu. Imma kien hemm min vera interessat u rid jisma' x'kelli xi ngħid. U mal-ewwel kien hemm dak il-link taf kif? Ġifieri, imma huma jridu il-bidla fil-pajjiż iridu jagħmlu għaż-żgħażagħ. L-anzjani daw għexu fera. Tajjeb li inti l-partit u mhux il-partit bil-forsi tiffok hemmhekk. Tajjeb, jagħmel x'jagħmel il-partit, mela nibqgħu niġġieldu biex il-partit jibqa' fil-gvern. Imma żgħażagħ jekk dal-partit qed jonqos, iridu jtuħ tal-ejma. U żgħażagħ il-futur huma żgħażagħ fil-verità, l-anzjan xi jpurtaħ. Daqwa li żieda fil-pensjoni, jiena kien hemm wieħed beda jibgħat li kont qed miegħu ir-rabat. Fimt, u beda jibgħat li da xek u xek, sot jieħodha kontri, għax li żidu l-pensjoni ma tafx inti minn xi xaddejna u dal-affarijiet, qed l iva, tlu ma jien illum qed ngħix mhux meta ħadd il-pensjoni intom, fimt? Na noqogħdu ġiverina li timmur nivvota għatlu. Għax li l-ek żidu il-pensjoni. Unħallu l-affarijiet kollha ma tux kasom, għatlu ħallina xbin. Qed tifhem, imma qar biex tara kif jirraġunaw dawn in-nies. Qed tifhem, ma intihom xtort għax jekk batew ħafna, ifhimni. Jekk inti kont bla saqaf u l-partit ta' id-dar għall-argument, da ħajjibqa' jien kien hemm persuna pereżempju l-lum mietet. Għalli għall-Kunsill nivvotalek, għalli mal-ġenerali forget it. L-għalfej. Għalli x'kien hemm ministru partikolari, għalli li kieku ma kienx hu. Kieku ma nimxiex, għatlu ma ministru jagħmel operazzjonijiet jien. Għalli li għax jirranġali l-appuntament l-isptat li ma dak dritt tiegħek. U da jibqa' obbligat għall-omru da jivvota l dak il-persuna x'irranġalu appuntament l-isptat. Li huwa dritt tiegħu da ġifieri da mhux il-Ministru għamel miraklu rranġalu saqaħ. Għandi din dan il-ħsieb iberren f'moħħi li biex hemm nies fil-partit li inti kont imħaddan fih illi perswas li huma urtati b'kif sejjer il-partit. Ħafna u ħoss li inti pjuttost rappreżentattiv ta' dawk in-nies. Mhux ovvja. X'naħseb li iktar speċa in-nies li huma ħossuhom speċa qrib l-ideal soċjalista. Ara, kien hemm delegati tal-partit stess, qed ma wieħed minnhom il-belt, mhux ħansemmi minnu, tajjeb għax jafu kulħadd, tajjeb, u għalli lek ma nista' ngħidlek xejn. Għax inta għandek raġun. Għal ġista ngħidlek. Meta daw ħajkun hemm nies li jdeċiedu li ħajkun hemm minnhom li mweġġajn ukoll allura iħossuhom bħali u jgħidu inti ħildak. Kważi inti il-protest vote ta' dawk in-nies. Qed tifhem. Jien ma rridx inkun il-protest vote. Jiena qed nispjega n-nies jien x'għamilt u x'beħsibni nagħmel u jekk in-nies iridu bidla f'dal pajjiż, jiena qed nofri lil nifsi tajjeb għax jiena dom tintellaw nizzel se nagħmel ta' ġifieri, nistgħu jgħidulek anke nies milli hawn. Fimt x'ħan nagħmelhom u ma nagħmilx, ma kienx fil-bidu li rrid nagħmilha dil biċċa xogħol. Dejjem kienet berren f'moħħi imma għax ngħid tagħmel dak ix-xogħol kollu issa ħana tirritirat għax biex issir sindku terġa' irid jivvota li kulħadd biex nerġa' nsir sindku għax dan mhux qiegħed f'partit issa. Ġifieri irid jivvota kulħadd lejli, kważi tajjeb biex nirbaħ kemm il-Labor kemm Nazzjonalisti, which is close to impossible. Ġifieri jien ma żammejtx
il-warrani ma s-sidġu, għax ikun nibqa' fil-partit u niġġieled u kont nerġa' nitla' sparat u nerġa' nkun sindku leġislatura oħra by all means, għax fimni. Palla competition m'hemm xi competition kbira fil-kandidati. Qed tifhem? Ma jiena kelli nagħmel dak il-pass issa. Bil-fors ma kellix option, ġifiek ma huwa diffiċli biex nerġa' nkun sindku l-gżira, allura qed irid nittest kemm lokalment u kemm nazzjonalment. Dak kienet id-deċiżjoni li ħadd jiena biex nikkontestom it-tnejn. Tnejn qegħdin f'Malta li għamilna hekk jiena u Apap. Apap, x'jismu dak. Tnejn, tal-Ħamrun, ħareġ fuq il-Ħamrun u MP, jiena u biss. Din id-darba. Din id-darba li ħriġna fuq żewġ. Mal-partit huwa. Le, indipendenti wkoll. Indipendenti wkoll. Nowil għandu nismu, Nowil Apap. Kemm tħoss li inti konfidenti li se titla' għall-MPs? Bħana għidlek inda mżammejt b'saqajma l-art. L-iktar l-importanti għalija taf x'inhu? L-importanti jiena li l-messaġġ tiegħi jasal għand kulħadd u li kulħadd imbagħad jagħmel deċiżjoni tiegħu. Jiena qiegħed hemm mad-dispożizzjoni tan-nies, tajjeb, u mhux ħanoqgħod ngħid ħanitla' żgur jew mhux ħanitla' dan ħadd ma jaf. Mhux jiena jagħmlu ħafna polls u x'naf jiena l-messaġġi nirċevini jiena naf bihom, tajjeb, issa fidej il-poplu. Mhux ħanoqgħod ngħid, x'taħseb u ma taħsibx, ma noqgħod naħseb xejn, jekk in-nies itellawni nieħu pjaċir, jekk ma jtellawniex nieħu pjaċir ukoll. Biex ngħid tifhimni, jiena naħsibha b'dal mod u hemm 10,000 ruħ jasbuha bħali, hemm 20,000, hemm 30,000, 40. Issa jekk ikun hemm 5 biss, ngħid 5 biss. Kważi studju inti qed tagħmel kważi tagħmel studju soċjoloġiku biex tara l-pajjiż fejn qiegħed soċjopolitikament. Li qed iħossuhom bħali, u nemmen li hawn ħafna qed iħossuhom bħali li iħossuhom il-tiema politikament. Żgur. Jekk ma titlax inti, hemm xi ħadd ieħor mill-kandidati mhux PNPL illi tixtieq jitla'? Fimni kassoli ġobni. Naħseb ġenwin. Vera forsi għandu ftit ta' żmien, imma ġenwin. U dejjem ipprova, dejjem jiġġieled għal ħażin. Jien ideoloġikament vera narakom rib xulxin. Iva. Għandkom stil differenti ħafna minn xulxin. Hemm l-età diġà xi ħaġa u 30 sena akbar minni 40, le 30. 70 ġa ħaġa. 71 naħseb, jiġi missier bil-verità. Le. Anka fil-kazin kontu tajjeb, flimkien. Ħafna konna tajjeb, vera ħad gost. Rajtu, għax kont insejċa, ta' ximax ta' kienar. Ma tajjeb konna, ħafna konna tajjeb. Fil-fat, l-udjenza rebħitna, ġiviri bdejna minn taħt u spiċċajna minn fuq, fil-verita. Żgur. 70 għandu kassola, 70. Nejjek. Le mux Marras. Alla jbir. Għasna fxie tfisser Marras. Mela, xikun ifisser għal-Malta, di l-axar mistoqsija li għandi jena li kubat għandu għal-patruni, xikun ifisser għal-Malta, jekk wieħed minnkom l-indipendenti jirnexxilkom fl-axar bidlu din il-istorja. Li verament inkunu pajjiż Ewropew. Li verament inkunu pajjiż Ewropew. Da fl-axar mill-ħar aħna l-unika pajjiż fl-Ewropa kollha li għandna żewġ partiti biss, fil-Parlament u anki hemmhekk. Ġifieri, jekk qed inqablu ruħna mal-Ewropej, aħna l-unika pajjiż, aħna di unik, aħna mhux ir-regola, aħna l-eċċezzjoni fi għad il-biċċa xogħol. Ġifieri, jekk vera il-poplu irid ikun Ewropew, irid il-pluralizmu idaħlu f'dal-pajjiż, da sakemm jidħol wieħed. U jiena nemmen li jsir il-ġejt, xi m'għandi xejn kontra l-Labor, xejn kontra n-nazzjonalisti fil-verità, imma dis-sistema ta' duopoli għamlet ħafna ħsara, l-verità, għamlet ħafna ħsara. Issa jiena nħobbu l-pajjiż u rejt naħseb għax iġġilit tu il-familja tiegħu l-antenati dejjem kienu jħobbu l-pajjiż u naħseb id-dem ġibed daqsxejn minn hemm. Fimt, ma kienux iħarsu l-interessi tagħhom, ġifieri jekk kellhom esit tajjeb u rritu il-poplu jgawdih, tawħ il-poplu. Ma qasmuhx mal-familja u spiċċa kollox. Tinsemmi kont semmejt għandikom fil-podcast tiegħek. Tal-Muniti. Tal-Muniti. Ġifieri l-ikbar kollezzjoni fl-Ewropa kellu da. Fimt, għax kien iffissat fihom, ġifieri kull flus li qalaw nefaqhom fihom daw. Min fejn ġiet għandi l-affinità tiegħek għal li tkun daqshekk mhux attiv il-kelma. Difensur u qisu dan-nies qisu. Isek tħoss ir-responsabbiltà inti illi tiġġieled għall-poplu. Min fejn ġietek di? Dejjem ikun hemm dak il-persuna. U jiena daffarijiet bħal ta' Manuel Ajlen, kont noħolhom ta' kont żgħira dik il-verità. Ma nafx minn fejn ġiet, naħseb ġiet. Minn naħa tal-familja tiegħi tsiju l-kappellan probabbli. Karlo Manxie. Għax da mitfqir, mitbxej, u provajt nifhem da. X'għamel? Fimt, u kulħadd kien iħobbu il-gżira. Il-gżira semmi l-kappellan Manxie, l-anzjana xillum metu ħafna minnhom. Meta kont żgħir jiena,
Kulħadd kull anzjan niftakru ta' tziju tiegħek inkappillan kien laqwa kappillan li kien hawn x'kien jagħmel ma jagħmilx ġifieri jiena iżni ġejt brainwashed b'xi ħadd li jagħmel is-sewwa. Fimt, da mitfqir kellu ġiex dottorati, ġifieri da ma kienx ignorant. Kellu DD hawnhekk, Doctor of Divinity, mbagħad rebaħ scholarship u ġab PhD mill-Università ta' Ruma, ġifieri kien bniedem bravu, ġifieri dak kien jiġi l-arċisqof jisma' l-pritki tiegħu tant kemm kien tajjeb. Fimt? U kien iħobb in-nies, kien iħallas il-prostitut biex ma jagħmlux dak ix-xogħol. Fi żmien il-gwerra kien hemm biex iħaffru x-shelters, ġifieri kien bniedem li vera għamel ħajtu da għan-nies. U inti qisek qed timxi fil-passi tiegħu. Nimxi fil-passi tiegħu, ma kont immur qassis le. Mhux bil-forsu, speċi hemm ħafna modi li tkun. Le, eżatt. Ġifieri kont nisma' ħafna fuq u da. Ma tantx naħseb mur bil-kastitanti għandi feeling. Fimt, imma allura tant smaj, naħseb minn hemm ġiet. Naħseb minn hemm ġiet, imbagħad ommi l-valuri li tatni, li tagħmel dejjem is-sewwa. Fej tista' tgħin il-ħadd ieħor għajnu. Naħseb minn hemm ġew dal-affarijiet bil-fors. Ġifieri moħħi naħseb jaħdem differenti anke meta tqajt ma' Robert Abel għatlu jiena u inti differenti. Bl-mod intom differenti. Għax li kritikani xina voċiferu fuq l-affarijiet, għatlu ma tista' tqabbilni ma' xi ħadd ieħor lili. Jiena b'fajti batejt ħafna, bl-affarijiet li ġrawli fil-familja għatlu ma nistax jien maġun differenti, jekk xi ħaġa ma toġobniex se ngħidha. Għatlu saħobni u għabodni jien ħanajda. Jiena ma sax tikkontrolla tagħmel li ċinga li tqedni fejn trid bħal ħadd ieħor u ġġal kulħadd jivvota kif trid inti u jagħmlu kif trid inti le, jien m'iniex hekk. Ġieda l-affarijiet qed tagħmlu fwiċċu, ndu ngħid li ma jinteressax, u għalhekk imbagħad mal-liġi tas-sew no, daqshekk huma rridx. X'kienet it-tweġiba tiegħu meta tlu hekk? X'inhu? Meta tlu smatlu jiena sempliċement ma nirraġunax hekk, jiena nirraġuna dak li huwa ħażin, insejjaħlu ħażin. Għalli anke jien batejt fejn batejt int. Qas taf xi ġifieri. Ma tafx ġifieri hu, ma le kont hekk konfrontattiv hemm jew, ġifieri kont qed nistenna li jitfan il-barra ma bil-maqlub kienet tgħidli xi trid għallet la ma rridx ejjen. Tlu żball darba nagħmlu. Mhux ħantik issa l-opportunità talaq lil-vit. U ġenninni kif għamiltu. Mhux da meta waqfuni minn ambjent Malta kien mod krudili għall-aħħar hu. Ma xi qatt ma għamilt xejn ħażin mela min jagħmel il-ħażin intuħ promotion nitfgħu fejn irid. Tajjeb u jiena għax id-defendejt xi ħaġa fl-aħħar mill-aħħar jien kont chairman ta' Ambjent Malta, x'istenna chairman ta' Ambjent Malta. U nħalli pompa ġoġni nis-sejr. X'istenna dawat l-uffiċċju tad-diskorsu? Tlu x'istennejt minn imma? Tista' tispjegali? Ma spjegali. Qed nistenna tweġiba jiena. Le ma kienx hemm tweġiba ħares lejja. Għax jaf li għandi raġunu. Xi pretendejt? Ġifieri naqaċċajt jien. Għax xi ħadd irid il-petrol station fil-ġnien biex jaqdil xi ħadd. Tlu ma tarax jew mela jiena tniġġennen. Naf li ħallas prezz ma jiddispjaċinix ta. Batejt vera ma jiddispjaċinix laqqas daqshekk li ħadd dak il-pass. Xejn ma jiddispjaċini. U relazzjoni tiegħek ma' Robert illum kif inhi? Xejn. Ġi spiċċat. Divorce completely. Xejn. Ġi l-aħħar messaġġ li bagħat li kien meta stidin biex nieħdu l-kafe biex niddiskutu ir-riżenja tlu m'hemmx tiddiskuti tlu jrid l-affarijiet ħalli u kont ippubblikajtu dak il-messaġġ, tajjeb jiena m'għandi xejn kontrih. Ma jien ma sax noqgħod ġo tim tajjeb li qed jagħmel l-autogols u jien irid noqgħod hemmhekk naqaċċajt. Fimt? Lew, ma ħassniex iktar li qed nagħmel li jiena parti minn dak it-tim. Fuq ta' Sofija kont. U ma qabeż għalija ħadd mela allura xejn jridu daw. Ħadd minn partit sieħ kien hemm. 4 membri. Ma li qalu għalfejn tagħmlu hekk il dak. Għax ħassew. Min jibqa' jiftakar fl-2017 daw ħriġtom ta' nies meta kien jaqgħu għaċċajtu. Kien hemm l-oħrajn kollha nesew x'kulħadd ifittex interessi tiegħu fil-verità. Fimt, ġifieri ma jiġri mill-iktar parti għolja tal-ġerarkija tal-partit ma kienx hemm li jiddefendi xejn ħadd. U dik kif ħassejta ma li? Jiena naċċetta l-bniedem kif ikun. Ma pretendejx daw ħajġu wara jew x'naf jien. I mean, hekk. Tajtom ir-riżenja daw stennewa naħseb jien. Stennewa u għax jgħidu dan kemm għandu muntuħ mhux ħajitlaq. Taħseb li apposta bdew itug biex titlaq xabbajtom. Ma nafx jiena naħseb daw jagħmlu minn kollox biex jiena nieħu xi falsa stikka u nirribella u x'naf jiena u jġibuni daħna ma jiena indunaw li imprevedibbli fimt. Għax dejjem meta waqfuni minn Ambjent Malta kienet vendikazzjoni papali għax ħallew l-elezzjoni ta' 22 tgħaddi biex jiena ma nagħmel xejn qabel. Mbagħad waqfuni wara ħawissu. U l-mod kif għamlu ġifieri Ministru ċemplitli. Tajjeb, għad li ma jedukx iktar. Għad li qasdu ngħidulek għallu issa jinduna bil-gazzetti rax vendikazzjoni. Mbagħad jiġu jqogħdu jpattu bil-kummenti
Jina ngħidilhom kieku jagħmlu hekk it-tifel tiegħek x'tagħmel tmur iċċabx pilhom int l-ewwel waħda kun hemm xi erba' jiktbu l-kummenti l-egoizmu, ħadd ma jħossa l-ħadd ġabuh dal-pajjiż, ħadd ma jħossa l-ħadd. Fimt, jien nħossa l-kulħadd, jekk xi ħadd ikun jgħadda għas kemm ngħin nies, fimt, imma daw l-egoizmu ġi across the board, ġabu pajjiż daw kulħadd individualist. Kulħadd jaqwa li tajjeb jien u niġi nitmejjel minn kulħadd. Which is l-opposta soċjaliżmu, Appuntu, jien għalhekk ngħidulhom intom soċjalisti. X'soċjaliżmu da? Mela, ħansaqsu issa l-mistoqsijiet tal-patruni. Il-patruni staqsu miġuba lilkom ħbibtana tal-Browns, partikolarment il-Gut Health li jien u il-mara tiegħi qed nagħmlu l-programm tiegħu. Nirrakkomandah immens huwa test xjentifiku ħafna fejn inti ssir taf kemm x'inhu għaddej ġewwa fik fil-gut, fil-microbiome, u allura tkun tista' tikol l-aqwa ikel għalik sabiex tkun tista' tejjeb ir-relazzjoni tiegħek mal-bioloġija tiegħek. Ma nistax nirakkomandah biżejjed, il-patruni nistaqsu miġuba lilkom mill-Gut Health tal-Browns. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Ħanistaqsi l-ewwel mistoqsija li ġejja minn Adrian Camilleri. How does one convert success at a local level to success on a national level? How has Conrad upgraded his strategy and outlook? Number one, il-mindset. Ikollok mindset. Jekk il-mindset tiegħi jibqa' l-istess. From local level to a national level. Il-mindset trid, m'hemm xejn differenti. Tell us about your mindset. Il-mindset u li tiġġieled biex tagħmel il-ġid. Sempliċi, m'għandekx għalfejn nagħmlu teoriji jew morru nqogħdu nikkwataw il-filosofi. Tajjeb, jekk inti il-mindset tiegħek huwa li tagħmel il-ġid u li tħobb il-poplu tiegħek u tieħu deċiżjonijiet li huma tajjeb għall-poplu tiegħek. U jiena naħseb hemm l-unika wieħed mill-MPs kollha li hemm tried and tested. Min hemm? Semmi li ieħor li għadda milli għaddejt jiena m'hemmx naħseb għas wieħed. Jiġifieri meta bniedem ikun tried and tested. Xi ħadd kien jimmaġina li jiena kontra l-Medisejr nexxi li nasal x'imkien. Taf kem kien jgħidu l-sirni, għamar nixxulu xrizzu. Min, jekk kollok mindset inti, u kapaċi tiżentara l-affarijiet, u s-sib it-triq minn fejn tgħaddi, birna xxielek, whatever the challenges. Rispondejtu. L-istrateġija tiegħek hija stick to the mindset li hija it-tajb u l-ħażin naf x'inhu. Daqshekk. U ħanażel it-tajjeb jiena. U ħaniġġieled f'dik id-direzzjoni. Ma Chris Sellu li staqsi, nammetti li l-kandidatura tiegħek għall-MVP kienet naqqa sorprendenti wara dak kollu li għamilt bħala sindku tal-Gżira dejjem immaġinajt li fl-elezzjoni ġenerali jekk toħroġ fuq dak id-distret kemm bħala indipendenti jew ma xi partit żgħar tista' iġġib riżultat tajjeb ħafna. Però jekk iġġib riżultat ħażin fl-MPs, taħseb li potenzjalment jista' jaqtalek il-momentum li bnejt sissa? Ara ħanajdlek, jekk wieħed jara sequence of events, sequence of events, li kieku jiena l-argument. Qed nagħmel kif għalda, mela, noħroġ issa għall-kunsill biss u nitla kunsillier. Mela fil-li 9 snin sintku successful naħseb u issa kunsillier. Ma xi sintku mill-li jkun hemm. I mean, fejna s-sekwenza. Ġifieri jien kont ninżel third division għall-argument biex nġibu dejjem mal-futbol nħobb inqabbel. Fimt, issa, mbagħad x'relevanza kien ikolli nek nikkontesta indipendenti f'elezzjoni ġenerali biex nirrispondi ħda kif suppost. Fimt, ġifieri kont niġi żejrom biex terġa' titla' fej ir-rejt. Taf xirrid ngħid? Ġifieri jekk jiena issa kien hemm din l-istep which ġiet eżatt it-timing perfett fil-verità. Tajjeb, l-MP, ma xina fl-aħħar xarej deċidejt rrid nagħmilha di. Issa, fimt? Ġifieri ma kienx hemm pjan qabel li rrid noħroġ għall-MP. Taf kif? Ġifieri huwa the next step, natural step. Biex jiena nieħu case mal-pajjiż kollu. Chris imma jistaqsik, qed jgħidlek erġa' tal-waħda l-mistoqsija ħana li fimtajjena sew ukoll. Mela, però jekk iġġib l-element però jekk iġġib riżultat ħażin fl-MPs, taħseb li potenzjalment jista' jaqtalek il-tipo kif ħadd tipproċessa inti jekk tmur ħażin. Jiena ma nemminx li ħammur ħażin. Ġifieri mill-feedback li nara, alla ħares immur ħażin. Jekk immur ħażin tal-konfidenti u ġibtieli. Ejwa, jekk immur ħażin,
Għaw xi ħaġa ħażina ġifieri, jew l-poplu mhux qed jifhem fejn deħlin, jew ma jinteressax mill-affarijiet li l-affarijiet isiru tajjeb, hemm xi ħaġa ħażina li lili titfani fil-ġemp, ngħid ma mhux wertet jiena noqgħod niġġieled tan-nies li ma jridux. Tirrikonsidra il-traġit politiku tiegħek b'mod sħiħ. Ħanajdlek jiena kont hemm għad-dispożizzjoni tan-nies, issa jekk in-nies ma jridux. Sewwa. Jekk jien titmur tilab fil-ground, tajjeb tkun plejer tajjeb u ħadd jibbujak. X'tagħmel inti? Mhux tmur jossib teb ieħor jew tajt futbol daqshekk. Sewwa, biex tim ieħor mhux ħammur insib għax ma jħossniex tajjeb mat-timiet li hemm eżistenti. Tajjeb? Jekk jibbujak tajt mal-futbol maċċer, mur nilab it-tennis. Mela, il-mistoqsija li jmiss ġejja mingħand Robert, inħoss li hija mistoqsija fundamentali u importanti ħafna li l-poplu Malti jifhem eżatt fejn qiegħda l-opinjoni tiegħek dwar da. Robert qed tistaqsi, kieku kellek tmur kollu titkellem fuq idejat li jistgħu jgħinu lil Malta. Lil min tażel bejn l-Onorevoli Bedingfield u l-Onorevoli Zammit Lewis. U għalfejn? U fejn tmur tikol? Ma prova dik il-ġurnata nara li ma jaqbadniex ġuħ naħseb. Ma nafx, xej domanda l-iktar domanda diffiċli. Diffiċli mill-affarijiet kollha sa improvajt, għandek domandi li ikunu naqra aktar impenjattivi. McDonald's immur naħseb. Mur il-McDonald's, ħateħles irħis, jisek trittaqtaħ fil-qasir din iċ-ċena. Għala m'għandi xejn kontri jom it-tnejn li huma ta' biex niftihem. Imma kollok tażel bej wieħed u ieħor? Bedingfield nista' nkellmu fuq għax dak involut fil-proġett ta' Tri-Cities, forsi hemm xi idejat li nista' ngħaddihomlu, naħseb. Naħseb Zammit Lewis ma naqas nafx qed jagħmel illum. Min jaqmax. M'għandix idea. Ġifieri jekk titfaħħom it-tnejn fil-miżin, probabbli tkisser il-miżin. Imma tażel il-Bedingfield. Għax nista' U tmur tikol il-McDonald's. All right. Great conclusion. Importanti Diet Coke. Diet Coke. Di konna mela jemma da għanżel. Ma d-doffi xie 3 Whoppers wara xurxin bil-chips u blani Diet Coke. Mela, għanna aktar mistoqsijiet. Matthew, is-sondaġġi juru li jiż-żgħażagħ maqtugħin mill-politika jew xebaw mill-politika. X'qed ibedhom u kif nistgħu nerġgħu inqalqlulhom l-interess. Nista' intiha laqta naqra differenti l-mistoqsija xinħoss li di weġibnija ta' xet b'darrasom, xet ibedhom. Il-messaġġ tiegħek lil daw iż-żgħażagħ jiena naħseb mela, number 1 iż-żgħażagħ mhux qed jaraw improvement madwarhom. U qed jgħidu dal-politiċi qegħdin hemm xejn. Fimt? Jekk naqbdu lokalità l-argument. Nikklirjaw l-karozzi minna. Namlu nwessaw il-bankini. Indaħlu xeba greenery, ċertament li żgħażagħ jgħidu ara nistgħu naraw improvement. Però naħseb jiena ġew f'sistat li qataw qalbhom. Qataw qalbhom li l-politiku jagħmel li jrid and he gets away with it. Allura jgħidlek għalfejn noqgħod nitħambaq. U jekk tanalizza daw iż-żgħażagħ, mhux ġast ma jgħidux jafu bil-politika, iridu jitilqu minn hawn. U dik hija l-aħħar ħaġa se tiġrilek, mela aħna bħala poplu qed ninvestu fihom daw iż-żgħażagħ. Għax daw morru l-università tajjeb jitgħallmu. All right. Qed tiswieħ xi ħaġa l-pajjiż, u mbagħad jiggradwa da u jitlaqlek lem. Minn x'qed tieħu. Tina il-messaġġ lil dawn iż-żgħażagħ li bħalissa huma disważi li bilħaq l-aħħar sondaġġ tal-Eurobarometer juri illi 31% ta' żgħażagħ beħsibhom ma jivvutawx li huwa l-ikbar percentaġġ mill-Ewropa kollha. Ġifieri ara aħna minn ġenerazzjoni morna minn nazzjon ta' fanatiċi għal nazzjon ta' għalmenu żewġ ġenerazzjonijiet li huma diżillużi u politikament apatetiċi. Lil dawn iż-żgħażagħ illi bħalissa dejn minn dan id-divorzju mill-politika. X'hu l-messaġġ tiegħek lehom? Ara, jiena bdejt ta' 35, tlajt sindku. Ma isni żagħżugħ jew le naħseb kont għadni daqsxejn żagħżugħ. Għandek żagħżugħ jiena kemm għandek id-din? Immaġina li kieku kien hemm 20 pali fl-istess pożizzjoni tiegħi u għamilna ħoss f'daqqa. Kieku konna nbidlu pajjiż. Issa jekk iż-żgħażagħ kollha jaqtaw qalbhom u li jaqtaw li qalbi. Bukka jkun qatt jagħmlu xejn. Issa tgħidli iħobbuh il-pajjiż dak narawh. Jekk iħobbuhx il-pajjiż jew le. Jiena nimmaġina li jħobbuh. Issa irdu juru jekk iħobbuhx il-pajjiż. Jekk inti tastieni milli inti tivvota, tkun qed turi lil pajjiż fil-verità għax għandek ċans tagħti sinjal u ma ttieħx. Issa affarijiet tagħhom jiena ma nista' nisforza l-ħadd. Ma nista' nisforza l-ħadd jivvota. Imma jiena l-appell tiegħi hu li l-vot taħliħx. Ivvota għal min trid, mhux qed ngħid in-nies biex jivvotaw lili.
Imma għalmenu l-vot. Taħliħ, xo, għandek opportunità darba kol 5 snin ta' t-sinjal, għalfej m'għandek xittieħ. Fimt? Mistoqsija li miss ġeja minn Ben Barbara, isemmit li pajjiżi inkwetaw li l-Unjoni Ewropea timponi fuq is-sovranità tagħhom. Dak it-tag of war konet ngħidu bej federalizmu sovranità. Taħseb li tista' tkun entità wkoll li tista' tintuża biex twaqqaf/tnaqqas milli Malta tiġi kontrollata minn grupp żgħir ta' nies? Ara, tkellimna fuq il-familja per eżempju, jinħu pjaċir jekk issir qafas tajjeb u jimponi fuq il-pajjiż, għax aħna maħniex kapaċi. Maħniex kapaċi nagħmlu, aħna 3 snin nħabqu fuq għadi tal-familja, taf xi ħsara saret fi 3 snin. Ġifieri, anke mill-klijenti biss kieku daw l-affarijiet ngħid irranġawhom 3 snin ilu kieku daw qegħdin ħafna ħjar. Għaliex emela. Anki European Court of Human Rights kieku daw 95% li semmejtlek kieku baqgħu biżżig daw. Kieku kellhom imorru hemmhekk u 95% minnhom ħadu r-raġun. Kieku ma teżistix l-European Court of Human Rights, xi ħaġa Ewropea, sa ngħidu xi ħaġa differenti mill-Ewropa, mill-EU. Fimt, daw baqgħu b'xejn. Waħda. Li kieku l-Ewropa tilleġiżla fuq il-familja li tagħmel sew għall-Ewropa kollha, għax Malta pereżempju ma rriflettejniex id-differenza bej kif kienu l-affarijiet 20 sena ilu kif inhom għallum. Illum il-mara taħdem. Ġifieri inbidel kollox. M'għandekx għalfej il-mara żomm it-tfal dak iż-żmien ir-raġel tajjeb irid jissepara mal-mara, jew l-mara ma ferħetux iktar. Affarijiet li jiġru. Issa, dak iż-żmien ir-raġel kien jaffordja. Iżomm il-familja għax il-proprjetà kienet irħisa, imur jikri x'imkien ieħor, kien jalaħħaq. Illum ma tistax tagħmilha. Allura, il-pejs biex joqgħod ir-raġel x'imkien ieħor, il-manteniment u tal-affarijiet kollha qed jitfgħu piżijiet kbar il-mizin fuq bnidem wieħed. Li qed ħafna minnhom tispiċċaw jagħmlu kisruh u mbagħad jagħmlu xi rapport fals ta' xi domestic violence biex da pop u titfgħu l-barra, ġifieri da fil-li qed jgħix ġodar u fil-li spiċċa fit-triq. Tajjeb fil-li toqgħod mal-familja inti fil-li spiċċa fit-triq. Sempliċi. Żgur u rapporti folot se ġifieri xina klijenti tiegħi ngħidu għajd l-verità. Ngħidlek naqbdek f'gidba nitilqek dak il-ħin. Mal-ewwel. Allura jgħidu li kollox. Fimt? U għajdu l-verità li qatt m'għamlu ċerti affarijiet u allegazzjoni falsa hemm min spiċċa l-ħabs ta' fuq allegazzjoni falsa. Bil-provi li kitbet fuq. Inkredibbli u hemm avukati li qed jikkowċjawhom Tikkowċjawhom qed jagħmlu ħsara kbira timorru kontra il-ġurament li nieħdu aħna bħala avukati. Tajjeb? U kontra Blima mod qed tmorru kontra jikkowċjawhom xi ġifieri, jikkowċjawhom. Mur klient għandu jekk toħodlu kollox id-raġel mela mura rapport id-domestic violence li qed jabbuża minnek or whatever, u bnidem is-salbu daqshekk. Is-salbu. Di akkuża kbira, Akkuża ngħidha. X'il-verità? Il-verità. U minn jagħmilhom dal-affarijiet messu bladi jistħi. U kurid jagħti kont l-Alla xi darba da. Da qed ikisser familju, kisser in-nies psikoloġikament mill-lej sa żetta ġibu fix-xejn bniedem u jiġġennu daw in-nies u mbagħad isibu li nipprova nqawwilhom u nagħmilhom kuraġġ. Mela l-Ewropa għandha tagħmilha fuq di l-Gvern Malti mhux kapaċi jagħmilha. Jien jekk inkun hemmhekk niġġieled għal daw in-nies bla qiegħda. Ma, Julian, l-aħħar mistoqsija, għodi naħseb Julian. L-aħħar mistoqsija jekk ma jitlax MP imma jitla bħala kunsillier iżomm dak l-rwol? To be honest, la asnaf. Skont ir-riżultat. Għax jekk jiena ma nġibx riżultat li ħaqni fil-gżira, ma naħsibx nibqa' Mela, kon, bla dubju, l-autentiċità tiegħek u il-mod kif dejjem ġibt ruħek fil-kariga tiegħek hija xi ħaġa li bla dubju apprezzajna. Dejjem speċa nkun giddib jekk ma ngħidhomx dawn l-affarijiet speċa. Nixtieqlek ir-risq u naħseb jien. Good luck, ħabib. Thank you. All right, patreon.com/John Malija. Għal biex tkunu parti minn daw il-grupp patruni kemm għazbih istra l-lum. Halloween, vera Halloween. Kolla tal-kantoniera dal-story abuse tem dak perikollu. Ma, grazzi. Ġunet jiktib li ġar fuq l-screen. Li u koll, Matthew Jajet u koll huwa kandidat indipendenti. Fuq il-Melliħa. Nawguralu minn qalbi. Il-Melliħa. U għanna xifla ħajġib flyer. Madonna ħajġib flyer. Ġi armat l-est, ġi, ħanaraw.
With everyone, for everyone. Locality first. Matthew Borch, kux għetna me reklama l-Matthew, jene ġviri. Mela mill-ewwel ħaqqu Matthew. U ħafna Ila affarijiet maħduma sbieħ. ġifiri minn nofs il-podcast. Xinu? Ila maħduma minn nofs Ilhom il-podcast. xejn. Dik il-konfu fatem barra kif se nispiċċaw. Qed qassam il-flyers hemmhekk mal-Patreons, issa noħorġu barra l-windscreens kollha bil-flyers ta' Matthew sa ta' sliema. Carcade. Storbjus ħafna dal-flyer. Mela, Orret ningringrazzjak ta' din l-opportunità, bħal dejjem. xej bro, jina għandi din ix-xewqa li kandidati bħalek nofri pjattaforma anka xinħoss illi għal snin twal iż-żewġ partiti kbar kellhom vantaġġ enormi. Enormi, inti li kollok il-kontroll tal-medja tal-pajjiż. Hija l-ewwel ħaġa li kwalunkwe qawwa politika prova tagħmel. U f'pajjiżna minħabba kif taħdem il-Broadcasting Authority, kif jaħdem il-PBS. Ma tantx għandna vuċi aħna ta' xejn. Eżatt, imma issa bl-internet nħoss li dawn l-affarijiet bil-mod qed jinbidlu u naħseb ukoll sforz l-internet u sforz imprizi bħal daw għalhekk ħafna minn nies qed jgħidu żomm sekonda di għal-modella żoppa u għandna partit politiċi li mhumiex qed jaqduna. Bit-tama hija illi inħalli ġenerazzjoni ta' politika aħjar għall-ulidi, għaxina bissiru nħossni responsabli. Patreon.com/John Malija jek tixtiequ tkunu parti minn dan il-proġett, dan naqa ta' proġett li aħna bieħed nippruvaw nagħmlu xi tip ta' differenza, tkunu hawnhekk magħna, nagħmlu ħafna avvenimenti, anka għax daw l-avvenimenti joffru li ħafna perspettiva ta' xed jaħsbu n-nies u konsegwentament it-tip ta' nies li nġi fuq il-podcast, l-affarijiet li nistaqsihom, nittama li qed nagħmel għalikom servizz tajjeb ukoll. Patreon.com/John Malija. Grazzi kollha. Grazzi lilek. Mela tlaqna.